sewwa. Mela, se nitkellmu aħna kif qal Lawrence fuq id-deċiżjonijiet li kienu ttieħdu dwar kif għandna nikdbu il-kliem mill-Ingliż. Kif qalilkom tajjeb ukoll issa d-deċiżjonijiet ittieħdu. Inutli l-mistoqsijiet ngħidu għaliex ma ġarax hekk u mhux hekk. Jiena peress li kont involut waħda sew fil-proċess fejn nista' u fejn niftakar ħanajdilkom għaliex ġie deċiż hekk u mhux hekk. Tajjeb, jiġifieri imma raġunijiet oħra forsi wieħed jista' jieħu nota tagħhom u ma' żmien fejn taf. Dan mhux qed nitkellmu fuq il-Bibja, affarijiet il-lingwa tkompli taġġorna ruħha tinbidel. Però naraw daqsxejn x'għaduna daw id-deċiżjonijiet. U ħanibda daqsxejn minn ftit qabel. Mela, hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-Kunsill sewwa l-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti għax ħafna għadhom ukoll ħawdu x'inhu l-Kunsill, x'inhu l-Akkademja, x'id-Dipartiment tal-Malti, tal-Università, Dipartiment tal-Edukazzjoni. Tinsewx, fl-2005 twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti. Tajjeb. U l-għan tiegħu kien li jippromovi fost l-oħrajn politika u strateġija lingwistika xierqa għal pajjiżna. U dan kien ifisser allura wkoll li fejn jidħlu aġġornamenti tal-ortografija issa kien ifisser li dan rid jieħu ħsiebhom il-Kunsill. Sintendi b'konsultazzjoni wiesa kemm jista' jkun. Qabel twaqqaf il-Kunsill, dan kien qed tagħmlu l-Akkademja. Ma jfissirx xogħol l-Akkademja spiċċa ġifieri llum tal-Akkademja għandha rappreżentant ukoll fil-Kunsill li insertajt huwa bħalissa jiena. Imma qabel, bħalma tafu daw id-deċiżjonijiet kienet toħodhom l-Akkademja. Tajjeb, bit-twaqqif tal-Kunsill huwa l-Kunsill li jrid jieħu daw l-aġġornamenti tal-Malti tal-ortografija. U qed ngħidha li għax ħafna jibqgħu jitħawdu u anke meta jċemplu fuq programmi li hemm jgħidu għax id-Dipartiment tal-Edukazzjoni jew l-Akkademja. F'waħda mill-ewwel laqgħat tal-Kunsill għadni niftakarha ġifieri kienu ġew identifikati l-akbar 3 problemi issa jiena għalkemm kienet istemet il-kelma problemi dakinhar nippreferi nsejħilhom sfidi. Sfidi. L-aktar 3 sfidi tal-ortografija Maltija. Li huma hemm bħalma tafu ġifieri u jiena naf li laqda tal-għalliema għandha wkoll fi ħsiebha għandha sensiela tal-laqgħat u forsi se jiġu trattati dawn l-affarijiet ukoll. Hemm sfidi fl-ortografija tal-Malti, hemm dak li ngħidulhom il-grey areas sewwa, jekk iħobb insejħilhom. Imma l-aktar 3 problemi kbar, l-aktar 3 sfidi kbar kienu dawn. Il-varjanti ortografiċi, jiġifieri kliem li konna u għadna nippronunzjawhom l-istess imma konna nikbuhom b'mod differenti. Tajjeb, mela pronunzja waħda u kitba differenti. Filgħodu, il-bieraħ, fil-għaxija, tajjeb. U dawn, bħalma tafu, tajnilhom rashom ħafna minnhom għax kultant għadni niltaqa' ma' xi waħda ngħid tara dina missa daħlet. Dak inġabar database kbir tagħhom ma tixborhomx kollha, kultant jiġifieri tiltaqa' forsi ma meta jsir aġġornament tagħhom. Wieħed jieħu ħsiebhom. Tajjeb, u dawn mela kien l-ewwel proġett biex ngħidulu hekk. Għalhekk id-deċiżjonijiet wieħed, għax hemm min jgħidlek għaliex deċiżjonijiet wieħed ħarbqu sejrin, deċiżjoni sempliċement kien l-ewwel proġett da il-varjanti ortografiċi sewwa. It-tieni proġett kien il-kitba tal-kliem Ingliż. Il-kuntatt mal-Ingliż huwa qawwi fil-Malti, bħalma huwa qawwi f'lingwi oħrajn, u l-kliem dejjem dieħel, u allura tidħol biex ngħidu hekk din l-isfida ta' kif ħanikteb dan l-imbierek kliem li ġej mill-Ingliż. U dak kien it-tieni proġett u għalhekk id-deċiżjonijiet tnejn. Jekk alla jrid xi darba jkollna deċiżjonijiet tlieta, kif qegħdin taraw fis-slide, deċiżjonijiet tlieta jkunu l-varjanti fonetiċi. Dan ili naħdem fuqhom jien. Naħseb li sbaħ kważi jien naf 17 sena u niġbor, dawn huma varjanti fonetiċi ġifieri lid-darba mhux l-istess pronunzja. Imma għandna pronunzji differenti u qed nitkellmu fl-istandard, dejjem fil-Malti standard, mhux kelma bid-djalett u kelma bl-istandard.
Dan għadhom varjanti fonetiċi, u jien uħobb insejħilhom varjanti fonetiċi ortografiċi, għax dawn ipronunzjawhom b'mod differenti u nikdbuhom b'mod differenti. U da għandek klim li mhux ġej mit-Taljan biss, jiġifieri anke mill-Ingliż u anke mill-Arbi. Min naf, anke limit tajba aktar, iktar, limit tajba probabilità, limit tajba minnhom. Jiġifieri għalissa wasanna fl-istadju inġabar database kbir, għadnihom f'kategoriji biex ma jkunux inferxin bla-doċ sewwa, u jekk il-bambin irid issa li twaqqaf il-kunsill mill-ġdid nibdew niddiskutuhom daqsxejn. Tajjeb, mhux qed ngħid jiġifieri sas-sena dieħla toħroġ li hemm ħafna minnhom huwa proċess li ħajjieħu aktar żmien. Tajjeb, u wieħed ma jistax jaġġel u laqqas ifisser li daw il-varjanti fonetiċi sa niddeċidu fuq waħda minnhom kif sar fil-varjanti ortografiċi għax huma ta' natura differenti. Imma llum sa niffokaw aħna fuq it-tieni proġett il-kitba tal-klim Ingliż, id-deċiżjonijiet numru 2. Issa, qabel id-deċiżjonijiet 2. Tajjeb, uffiċjalment, x'kienu fejn konna nsibuhom ir-regoli uffiċjali tal-ortografija Maltija. Għax anke di, ikun hemm min tistaqsih u jgħidlek tgħidu ma taf fejn insibuhom ir-regoli uffiċjali tal-ortografija Maltija, jibda jsemmilek id-dizzjonarju ta' Kwelejna u t-textbook ta' dak u t-textbook tal-ieħor. Mhux qed ngħid li huma ħżiena daw, laqqas xejn. Imma aħna dejjem qed nitkellmu fuq regoli uffiċjali. Jiġifieri jekk jiena ħani kwotalek issa, irid nikkwotalek ir-regoli uffiċjali, mhux xi ħaġa li mhux uffiċjali. U r-regoli uffiċjali tal-ortografija Maltija qabel id-deċiżjonijiet 2, sintendi, kellna dawn għandek it-tarif fuq il-kitba Maltija li huwa l-bażi dan, għadu l-bażi. Tajjeb ilu jinkiteb da, issa ħajala dal-waqt jalaq mit-sena, tajjeb 1924. Sintendi mhux sa ssibti xnieda. Tajjeb jiena kont akkwistajt wieħed, din hija kopja, nibża niftaħax kważi tabak. All right? Imma naf li l-Kunsill ġifieri għandu proġett li xi darba dawn għalkemm il-problema li dawn jinstabu f'postijiet differenti dawn ir-regoli uffiċjali. Li xi darba din naħdmu biex ikonna pubblikazzjoni waħda li tkun aċċessibbli għal kulħadd. Għax anke jekk taraw l-eżempji li fih it-tarif xi kultant laqqas tifhimhom. Tajjeb għax tiskanta f'100 sena kemm tinbidel il-lingwa. Imma l-bażi għadu hemm. Imbagħad wara 60 sena sar biex ngħidu hekk l-ewwel aġġornament. Kien isseħħ iż-żieda. Dana mhux iktib oxxon laqqas qed nitkellmu hawnhekk qed nitkellmu fuq da, tara? Ftit regoli ismu miegħu da li ġew miżjuda mal-bażi li kien hemm. Okay? Għaddew tajdu li għaddew marreli 60 sena imma tinsewx hemmhekk qed nitkellmu kif perjodu tal-gwerra, tajjeb, ġifieri kien hemm ħafna taqlib ukoll anke fl-istorja ta' pajjiżna u da u l-poplu Malti kien aktar naħseb fi żmien il-gwerra moħħu kif sa jgħix milli kif jikteb il-Malti. Ftit snin wara kien sar aġġornament ieħor, tajjeb 1992. U anke dan qed nitkellmu fuq ftit, foljett bażikament da. Tajjeb l-aġġornament tat-tarif. U dak kien xogħol l-Akkademja. Il-Kunsill kien għadu ma jeżistix dak iż-żmien. Meta mbagħad waqqaf il-Kunsill, kif għedtilkom, l-ewwel proġett kien id-deċiżjoni wieħed. Il-kitba tal-varjanti ortografiċi. Tajjeb? U allura qabel id-deċiżjonijiet 2 inti kellek dan id-dokumenti li huma uffiċjali. Issa f'daw id-dokumenti kien hemm xi ħaġa x'imkien imniżżel fejn kif għandi nikteb jien il-klim Ingliż, tweġiba ftit li xejn. Kull ma kien hemm xi ħaġa fiż-żieda, tajjeb, u hawnhekk ħa nikkwota eżatt. Ġifieri ftit li xejn kien hemm dina bażikament dina s-sentenza l-aktar importanti. Kelma barranija titqies bħala Maltija. Ovvjament laqas qed jitkellem fuq il-klim Ingliż hawnhekk. Kelma barranija
titqies bħala Maltija meta tkun aċċettata u użata mill-poplu. Mbagħad ikompli jgħidilna li la darba din il-kelma tkun użata u aċċettata mill-poplu, mbagħad jgħidilna kif għandek tiktibha. Tiktibha fonetikament, kif tismaħħa. Din bażikament l-uniku regola uffiċjali li kien hemm. Issa jekk wieħed joqgħod jaħseb ftit, jgħid imma xi tfisser din? Xi tfisser? Aċċettata u użata. Qed tgħidilna din. U mill-ewwel tindunaw li hija daqsxejn problematika, mhux veru. Għaliex? Għax dak li naċċetta jien, għalik inti tista' ma taċċettax. Dak li nuża jien, il-kliem nuża jien, inti tista' ma tużax. Aħna għalkemm nitkellmu fuq Malti wieħed sewwa, imma Malti jeżisti daqskemm hawn persuni li jitkellmu bil-Malti, dawn għandhom kollha l-Malti tagħhom. Tajjeb. U s-sitwazzjoni li ngħixu ta' kuljum hija differenti ta' kulħadd. Jekk kien għandi xogħol partikolari, jekk kien mekkanik, ħanuża Malti partikolari, jeżistu reġistri partikolari, tajjeb. U allura dak li nuża jien inti tista' ma tużax. U dak li naċċetta jien, dak li żarżalli f'udnejja jien inti għalik taf li tużaħ kuljum. Kienet daqsxejn problematika din id-definizzjoni, tajjeb. Barra minn hekk qed tgħidilna li nikdbu kif nisimgħu. Issa xi jfisser dan? Da jfisser li mhux biss kellna nikdbu la Maltija kliem bħal dan, skorja, gowl, van, gas, garax, imma skont din id-definizzjoni anka dan il-kliem li tellajt issa kellna nikdbu la Maltija. U meta nkun f'xi skola jew x'imkien ieħor normalment intella di slide nara xi tbissima jekk mhux ukoll jibdew jitqu meta intella dan il-kliem. Għax nibda narhom qed jippruvaw jaqrawh, minn ma jenexxilux, minn kif jaqra l-kelma jgħid mela dik jibda jitħaq. Tajjeb, ma kif qegħdin taraw, ġifieri kliem dat tip ta' kliem, hair dryer, jigsaw puzzle, eye shadow. Suppost kellna nikdbuh b'dak il-mod. Għaliex? Għax ħanieħdu jinnna qed nara eye shadow hawn, jew jigsaw puzzle. Tintuża? Naħseb tintuża jien. Aċċettata? Naħseb ħafna nies jaċċettawha ma jiddarsux jużawha. Mela allura skont ir-regola li kien hemm jiena dirrit niktibha hekk ma kellix għażla wara. Imma x'kien jiġri fil-verità? Dan jew konna naraw redikolu, jew konna naraw stramp u konna nevitaw li nikdbuh. Tajjeb allura forsi konna nħallu l-kelma bl-Ingliż nagħmlu inverted commas, tajjeb, jew qed nittajpjaw nagħmlu italics, tajjeb. Dik kienet is-sitwazzjoni. Mela, allura meta aħna bdejna niltaqgħu biex niddiskutu kif ħanikdbu il-kliem Ingliż, l-ewwel kumitat li kien hemm fl-ewwel fażi, ma tantx kellna wisq fuq xiex nibnu, fuq dik is-sentenza bażikament biss ridna nikdbu. Allura bdejna nibdew naraw il-possibiltajiet b'mod ġenerali. X'possibiltajiet għandna, kif nistgħu nikdbu dan il-kliem Ingliż? Tajjeb, għax inti meta tiltaqa' kollok daw il-kumitati ma tistax tmur u timponi il-pożizzjoni tiegħek fuq ħadd ieħor inkella ma tkunx xjentifiku ma tagħmilx sens di. Mhux veru. Tmur titfal argument u tara xi żviluppa mbagħad u trid tisma' l-argumenti kollha. Ora bħala possibiltajiet b'mod ġenerali kien hawn dawn li ħansemmi. L-ewwel possibilità kienet din. Il-kelma nikdbuha bl-ortografija Maltija għal kollox skont kif jippronunzjawha il-Maltin. U din oħra anke qed ngħid skont kif jippronunzjawha l-Malti hawnhekk. Ma nafx kemm il-laqgħa kellna nagħmlu biex wasalna għaliha di. Għax inti meta għandek kelma mill-Ingliż, tajjeb, kif ħad tiktebha skont kif jippronunzjawha l-Maltin jew l-Ingliżi propjament. U kien hemm ġifieri dibattiti sħaħ bejnietna. Imma waħed fl-aħħar konna wasalna lanqas naqblu li kif nippronunzjaw aħna l-Maltin. Tajjeb. U allura l-ewwel possibilità kienet li l-kliem kollu li jiġi mill-Ingliż nikbu aħna kif inħossuh nippronunzjaw bil-Malti bħalma qegħdin taraw f'dawk l-eżempji hemmhekk. It-tieni possibilità kienet in-naħa l-oħra issa. Il-kelma nħalluha bl-ortografija Ingliża għal kollox. Tajjeb, diħla mill-Ingliż u nħallu l-kliem kollu li jidħol mill-Ingliż nħalluh miktub bl-Ingliż. U hawnhekk qegħdin taraw l-istess kliem tajjeb miktub bl-Ingliż.
Possibilità oħra ġenerali kienet triq tan-nofs, issib kompromess. Allura din il-possibilità kienet tgħid ejja nħaltu ż-żewġ sistemi, il-Maltija u l-Ingliża. Issa meta tħallat kif? Tista' tħallat bej kelma oħra ġifieri tajt ċertu kliem nikdbu bil-Malti, ċertu kliem ieħor nikdbu bl-Ingliż. Mela inti ġejt biex tikteb il-kelma chance, pereżempju, tiktibha tara tajt naħseb dina kemm il-darba rajnija niktibha bil-Malti. Tiġi biex tikteb jod tajt dina kemm il-darba rajnija miktuba hekk u naħseb in-nies jifhmuni jekk irid niktibha u tiktibha bil-Malti. Tiġi biex tikteb il-kelma Jim u tgħid kieku niktibha bil-Malti niktibha J-I-M-M u tibda tara stramba u Cruz kere u ze u tibda tara stramba. Tgħid meta ħallihom bl-Ingliż. Dik kienet possibilità oħra. Possibilità oħra ta' taħlit kienet ġol kelma nnifisha. Ġifieri inti tajt tuża l-kelma timijiet, pereżempju, timijiet, u tgħid ħanħallitin bl-Ingliż. U nżid is-suffis bil-Malti. Tajjeb mela ġol kelma stess, hemm taħlita ta' żewġ sistemi. Ma kif qegħdin taraw ġifieri fuq din l-aħħar waħda li qed ngħid timijiet. Immaġina inti tkun tallem it-tfal żgħar, tajjeb, tajdu biex jikteb timijiet, mela l-ewwel ħosta i. Timijiet. Il-ħosta I, hawnhekk qed niktibulu EA. Imbagħad niltaqa' ma' Malita wara niktibilu I, normali bil-Malti. Jitrenja. Qed nisma' ħosta E u niktiblu A, tajjeb imbagħad għandi A oħra li għandha ħosta A. Kollha fihom il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tagħhom dawk il-possibiltajiet. M'għandix ċans nidħol fihom hawn, imma jekk intom taraw id-deċiżjonijiet tnejn, sewwa li qegħdin għandna jew kelli forsi għandkom kopja tagħhom għax ħana qassamna numru sew tagħhom. Mela hawnhekk għandkom deċiżjonijiet tnejn għandkom ir-rapport sħiħ. Tajjeb issibuhom hawn il-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' kull waħda minnhom. Dan ar-rapport sħiħ. Hawnhekk għandek fl-ewwel biċċa għandek il-punti li ħarġu parti A huma il-punti li ħarġu fil-qosor. Tibdix minnhom. Imma forsi wara li tismani illum nagħmel din it-taħdita jew wara tkun rajtu kollu, imbagħad moralihom għax forsi tajt issa għandek fuq xi timxi kemm ifakruk. Imbagħad għandek ir-rapport sħiħ huwa il-parti B. U l-tweġibiet għal dawn li qed taraw fuq is-slide, il-vantaġġi u l-żvantaġġi tagħhom qegħdin kollha spjegati hawnhekk. Ma kif għattilkom m'għandix ċans. Imbagħad kien sar ukoll dan il-ktejjeb, ktejjeb insomma, hija oxtra bażikament din sewwa, imma jisu għandu l-istess stil hawnhekk, l-istess disinn. Imma għandek kronoloġija biex tkunu tafu dan id-daqsxejn ta' dokument kemm ħażmien. Tajjeb da ma tqajniex xi żewġ laqgħat aħna u għamilna show offense u da, hawnhekk għandek kronoloġija sħiħa ta' xi aktar minn 10-11 sena xogħol daw ġifieri. Nista' niggarantilkom li ma sarx bla doċ ix-xogħol. Tajjeb xi 10 snin għaddejna hawnhekk għandkom il-proċess kollu ta' kif wasalna għar-rapport finali. Tajjeb ma jenibqgħu għaddejn. Issa kif qedtilkom l-ebda waħda minn dawk il-possibiltajiet ma kienet tipprovdi soluzzjoni sħiħa. All right? U allura li ġara kien li provajna nilħqu nsibu soluzzjoni kompromess. Nilħqu kompromess ta' tajjeb tagħhom, ta' dawk it-tliet possibiltajiet li semmetilkom nieħdu t-tajjeb tagħhom nippruvaw nilħqu kompromess. Wieħed li tikkonsidra wkoll il-kuntest lingwistiku f'pajjiżna, is-sitwazzjoni bilingwi f'pajjiżna. Tajjeb, x'inhi? Jiġifieri il-kuntatt qawwi li għandna mal-Ingliż, tajjeb f'pajjiżna. Għaliex? Meta bdejna nagħmlu intervisti lin-nies u nikkonsultaw ma' dak u mal ieħor, ġifieri l-konsultazzjoni kienet wiesa ħafna u jiena naħseb li parti mis-suċċess ta' dawn id-deċiżjonijiet għax onestament ngħid jiena ġifieri kieku ma kinux suċċess dawk kieku naħseb xaba gazzetti u dan imma b'mod ġenerali kien hemm donnu kien hemm qbil fuqhom. Tajjeb, kien naħseb jien dil-konsultazzjoni wiesa ma' kulħadd. Mhux ma' min hu misklafis, mhux mal-allima tal-Malti biss,
Imma mal-għalliema tal-Ingliż, mal-pubbliku ġenerali, ma' tradutturi, mal-ġurnalisti, max-xandara, u dik kienet ħafna. Tiskanta meta inti jkollok tiftaħ il-konsultazzjoni wiesa, tibda joħorġu affarijiet li inti laqqas biss kurrajthom. Tajjeb, u inti tkun li biżejjed u tisma' lil kulħadd. Tara koż għandu raġun laqqas biss konħsib tali. Tajjeb, issa l-biċċa l-kbira tal-Maltin kulħadd skont sintendi il-background tiegħu, l-isfond edukattiv tiegħu għax mhux kulħadd ikun jaf jispjegajlek b'mod tajjeb, ma kien qegħdin waslu dan il-messaġġ. Alright? Kien qegħdin waslu l-messaġġ li kemm jista' jkun jekk kelma drajniha viżwalment tajjeb ikun diffiċli biex iġġal niktibha b'mod differenti. Tajjeb, kienet jgħidulna jista' jkun ma nikbux kliem stramp bil-Malti li ġej mill-Ingliż, tajjeb, ma nikbux mostri. Ir-raġuni hija ħabba l-kuntatt qawwi mal-Ingliż, il-kelma nkunu diġà rajniha, tajjeb, miktuba tkun diġà ħadtilha qisu bħal ritratt hawnhekk. U meta ta' niktibilek b'mod differenti ma tarafix, tista' qas biss tarafha. Tajjeb, u dak il-messaġġ twassal b'mod ċar, tajjeb, li kien da bażikament taraw. Nevitaw forum ta' kidba li jitbedu radikalment b'mod viżiv mill-kidba oriġinali. Għaliex għax daw jaħsdu lill-qarrej bid-dera stramba tagħhom u jtelfuh fil-proċess tal-qari tiegħu. Hekk kienu qegħdin jgħidulna b'mod ġenerali n-nies. Tajjeb, toħolqux dawn il-mostri. U minn forsi studja l-Malti minnkom daqsxejn aktar dettall u għamil korsijiet magħna u ġieli semgħana nitkellmu fuq il-prinċipji tal-ortografija fil-Malti tajjeb tafu li hemm bażikament l-ortografija tagħna hija mibnija fuq 5 prinċipji, il-prinċipju fonetiku, fonoloġiku, etimoloġiku jew storiku, għandek il-prinċipju morfoloġiku u għandek ukoll il-prinċipju viżiv. Għax huwa importanti ħafna. Right? U l-prinċipju viżiv f'daw id-deċiżjonijiet tnejn ingħata importanza kbira għal min interessat jiena ktib paper żgħira fuq hekk li ssibuha fl-Aċċent. L-Aċċent hija pubblikazzjoni li joħorġu tradutturi tal-Unjoni Ewropea tajjeb hija pubblikazzjoni tajba ħafna baqgħet tikber ma' żmien. U hemmhekk ktib artiklu żgħar fuq l-importanza tal-element viżiv f'daw id-deċiżjonijiet tnejn. Issa tkunu tafu kemm kien importanti anke ġifieri ħansemmi xi punti llum waqt li nkun għaddej. Tajjeb, hemmhekk fl-aħħar ħarġa ta' dan l-Aċċent hemm din il-paper tiegħi, hemm paper ukoll ta' Dr. Spanjol li jitkellem fuq il-morfoloġija derivattiva u inflettiva li dana huma marbutin flimkien. Ktibnihom għalhekk għax jikkumplementaw il xulxin b'referenza d-deċiżjonijiet tnejn. Għax f'mument ieħor ħansemmi wkoll il-morfoloġija derivattiva u inflettiva. U għalhekk tfajna daw iż-żewġ papers f'din il-pubblikazzjoni. Mela ħalli nkomplu hawnhekk. Evitaw li tikbu kliem stramp li ġej mill-Ingliż tikbuh b'mod stramp bil-Malti. Issa beda x-xogħol. U allura ngħidu all right, mela issa dana bilna b'mod ġenerali ejja nitkellmu fuq il-prinċipji bażiċi. Issa daw. L-aktar 3 prinċipji bażiċi, right? li ħan semmilkom hawnhekk f'din it-taħdita żgħira. Importanti tant huma bażiċi daw li bħal kull oġġett bażiku li għandna f'ħajjitna aħna ħafna drabi ninjorawh. Tajjeb, dak li hu bażiku f'ħajjitna ħafna drabi ninjorawh. Neħduh for granted u l-inqas li nkunu nafu fuqu. U allura dawn il-prinċipji wkoll ħafna drabi ninjorawhom u dan għadna għaddu minn fuqhom lanqas biss nagħtu kasom. L-ewwel prinċipju bażiku huwa dan. Il-kliem mill-Ingliż jidħol meta l-Malti ma jaqdinix. ċarissimu da, ġifieri. Mela jiena ħanuża kelma mill-Ingliż meta l-Malti ma jaqdinix. Ma m'għandix kelma li tfisser bil-Malti il-prinċipju l-idea li rridu nwassal. Mela, qabel ma wieħed juża kelma mis-selfa jiżgura ruħu li ma jkunx hemm diġà kelma Maltija li taqdih tajjeb għall-istess tifsira. Okay? Importanti ħafna di. Ġifieri tgħidlix kif ħanikteb church
bil-Malti. Għax ngħidlek, jekk għandek il-kelma knisja, uża knisja. Mhux ngħidlek kif għal church, għazbis ngħidlek. Ftemna? Mela jekk inti għandek il-kelma fil-Malti teżisti il-kelma biljett u jew ċitazzjoni, għandix kif għal ticket. Alright? Għax diġà għandna kelma li twassal l-idea tagħha, tajjeb. Jekk jiena bil-Malti għandi espressjoni ngħidlek naħmi torta, ma nittibx nibbejkja torta, għax għandi espressjoni li mhux mejta di tintuża, tajjeb. Nistgħu wkoll nestendu it-tifsira ta' xi kelma li diġà teżisti. Hija possibilità oħra, tajjeb. Daħlet kelma mill-Ingliż, nistgħu ekwivalenti għaliha bil-Malti fis-sens ta' għandi kelma bil-Malti u nwessala it-tifsira tagħha, twessih semantiku ngħidulu. Kemm il-darba minnija da sewwa ġifieri jkollok kelma u żidra twessala t-tifsira tagħha. Bħalma pereżempju qed jiġri fil-kuntest tal-iskejjel, tajjeb, għal-kelma leħħa. Leħħa kienet diġà tintuża u tintuża fil-Malti, leħħa, tajjeb. Imma qed tintuża twessajniela t-tifsira tagħha għas-sens ta' dak li konna meta kon żgħar jkun jagħmlu flashcards. U l-kelma qed tintuża leħħa bil-plural leħħiet, mhux biss l-iskejjel tal-gvern, daħħal kont xi skola qabel pandemija fil-fatt, kont fi skola privata u għallu li anke aħna nużawha leħħa, plural leħħiet. Ja biex inti turja l-tfal mala speċi ta' mbagħad tafu kif jintużaw flashcards insomma, mhux sa ngħidilkom jien. U qabdet donna dil-kelma leħħa. Hemm possibilità oħra għandek mekkaniżmu ieħor li toħloq il-kliem, tiġġenera l-kliem. Forsi ma tantx nagħmlu użu minnu dal-mekkaniżmu, tajjeb. Għax maħabbar il-kuntatt ma' l-Ingliż qawwa ħafna drabi nippreferu ndaħlu l-kelma mill-Ingliż. Imma tista' tużah dan il-mekkaniżmu, tajjeb. Bħal meta ngħidu aħna nħolqot il-kelma tisliba. Mill-er se le be. Il-kliem isallab ma' xulxin, allura flok crossword puzzle sewwa inħolqot din il-kelma tisliba biex meta inti dew joħorġu l-ġurnali bil-Malti flok nikbu crossword puzzle. Dejna nikbu tisliba, kelma li konna naraw kuljum fil-gazzetti, allura inti qed tgħidha ukoll għamilt it-tisliba, ħa nagħmel it-tisliba, għandha vantaġġ li għandha ċans li taqbad iżjed. Bħal meta ħloqna l-kelma stessu, minflok selfie. Issa kliem bħal dan jista' jaqbad, jista' ma jaqbadx, hemm raġunijiet differenti m'għandniex ċans noqogħdu nidħlu fihom hawn, il-ħoss tiegħu, il-frekwenza li jintuża. Min jgħidu, fejn jgħidu, hemm ħafna raġunijiet għaliex jista' jaqbad jew le, imma hija għodda wkoll li tista' tintuża. Mela l-punt huwa dan li jekk għandna kelma bil-Malti għal kelma Ingliża l-istess kunċett tal-kelma Ingliża jiena nuża l-Maltija, m'hemmx kwistjonijiet fuqha. It-tieni prinċipju bażiku huwa dan. Teżisti differenza fl-aċċettabilità bejn il-lingwa miktuba u l-lingwa mitħatta. Issa bħalma tafu l-lingwa tinqasam żewġ frej ġenerali, it-taħdid u l-kitba. It-taħdid huwa spontanju, tajjeb, u il-kitba għadkom tisimgħuni għax tela xi messaġġ qudiemi all right. U ma nafx jfisser għax m'iniex tekniku jien. Mela, qed ngħid li t-taħdid huwa aktar spontanju u l-kitba hija attività aktar raġunata, maħsuba, għandek ċans tirrevedi fiha, tajjeb. U hawnhekk dawn id-deċiżjonijiet juruna li jafu biha di sitwazzjoni, jiġifieri jekk waqt dan ħanajdu tajjeb japplika aktar għall-kitba. Il-kitba tal-kliem Ingliż fil-Malti milli għat-taħdid. Sintendi ma jfissirx li għandi nitkellem bla doċċ, jiġifieri jekk hemm espressjoni Maltija nuża l-espressjoni Maltija. Imma l-aktar li japplika għall-kitba. Għax meta tkun qed titkellem bħalissa pereżempju anke jien tkun tiftihem malajr, tkun taħseb malajr u forsi jaħrablek aktar dan il-kliem mis-sellef. Imma meta tiġi biex tikteb fejn għandek aktar kalm, għandek aktar ċans, tajjeb, hemmhekk tittoqgħod aktar b'seba' għajnejn issa biex tosserva dawn ir-regoli. Kif għedna, fil-kitba rridu noqogħdu b'seba' għajnejn biex ma ndefsux kliem Ingliż bla bżonn.
Ġifieri jekk inti għandek il-verb Malti nieda jew vara, tajjeb tiktibx il-lonċja. Jekk pereżempju naf għandek il-kelma li diġà teżisti tiegħek, meta tkun qed tiktibha tittoqgħod aktar attent biex tuża lilha. It-tielet prinċipju bażiku. Mhux kull kelma li mal-ewwel daqqatajn tidrilna żejda tkun bilfors żejda. Issa ejja ma nkunux puristi żejjed qed tgħidilna din. Aħna nafu li hemm kunċetti li l-lingwa tiżviluppa, x-soċjetà tiżviluppa, il-mod tal-għajxien jinbidel, mela allura dieħel kliem ġdid. Ġifieri ħansibu kliem li għandna bżonnu verament għax qed juri kunċett ġdid. Mela mhux kull kelma li diħla mill-Ingliż ngħid tara għandi kelma diġà għandi kelma li fil-Malti. U dan nista' ngħidilkom li ħafna jaħsbuha hekk. Fil-fatt meta tlabna dejna nitolbu jinnaf għal-bidu tal-proċess tajjeb qabel ma ħarġu daw id-deċiżjonijiet matul dawk is-snin ta' konsultazzjoni. Kien hemm min għad ifetta niftakarni tajjeb pereżempju switch, le naċċetta switch, le għandna tgħidu ma xtaqt minn flok switch inti. U għaddi niftakarha di. Għalli jiena nuża kmand. Qedlu kmand. Għalli bax inti mhix ittieħ kmanda. Imma immaġinani jmur is-switch tal-kamra mmur taż-żebba u ngħidu t-tieni żewġ kmandi. Immaġina r-reazzjoni tiegħu xi jkun jgħid dan orrajt jew le dalodu. Ma tistax toqgħod tfettaq imbagħad jekk m'għandekx m'għandekx. Tajjeb. Mela spiss jiġri żewġ kelmiet. Xi drabi jkollok waħda. U minn għalik tkun ikollha l-istess tifsira, tajjeb? U ma jkollix għax tkun tintuża f'kuntest partikolari. Tajjeb, u allura il-kelma mis-selfa, il-kelma Ingliża, tkun tapplika għal kuntest partikolari u l-Maltija li minn għalik tfisser l-istess ħaġa, però tkun tintuża f'kuntest ieħor. Tajjeb pereżempju, għal-kelma body, tajjeb, meta nitkellem għal karozza, tajjeb, ma nużax il-ġisem tal-karozza, veru, ma qed nitkellem fuq ġismi, orrajt, ma il-body tiegħi hemmhekk, orrajt, ma meta qed nitkellem fuq karozza normalment dak il-kuntest, ma jużax il-mekkaniki jew it-tellar il-ġisem tal-karozza, il-body tal-karozza pereżempju, tal-computer, daħlet il-kelma mouse u x'veru, qed daħlet indrat jekk imur li da mhux sammuran tal-computer su ngħidu tieni ġurdien ġdid jew ġrejdin biex nuri kemna fil-Malti nużajlu anke fid-diminuttiv. Ftemna? Date u data. B'mod ġenerali jisom ifissru l-istess, veru, ma jintużaf f'kuntesti differenti. Date għal appuntament romantiku. Naħseb li jekk għadu jissejjaħ illum fi żmien jekk jissejjaħu tagħmel date ma' xi ħadd. Alright? Ma mbagħad ma jgħidekx ħanikteb id-date fil-kalendarju, jikteb id-data fil-kalendarju. Il-verb tiċċettja. Tgħid tiċċettja, tgħid li m'hemmx titħaddet, tpalla u tpaċpaċ. Imma naħseb li f'kuntest tal-internet ma tajx titħaddet u tpaċpaċ, tiċċettja tgħid. Tajjeb sakemm jivvintaw xi sistema oħra jekk diġà vvintawha u nużaw xi verb differenti, titħaddet aktar bil-fum u tpaċpaċ u tparla. Tajjeb, ħalli ngħid għamilt nofsija npaċpaċ matoni, alright, hemmhekk ma għax għamilt nofsija niċċettja matoni, jekk tgħidli niċċettja matoni, nifhmek li kont quddiem il-laptop jew il-computer sewwa. Barra minn hekk hemm ukoll każijiet fejn il-kelma Ingliża tkun meħtieġa għax tkun qed tfisser kunċett verament innovattiv. Jien naf mużika rock kif qegħdin taraw hemmhekk. X'tara bad ngħidilha, mużika blata tal-blat jew ma nafxiex, dak kollok bżonnu. Nukli, ma nistax ngħid ngħaddi mingħajr ma nissellef. Tajjeb? U dejjem irid joqgħod attent, intendi kif qed ngħidu, tajjeb? Mela dawn huma l-kunċetti bażiċi li rridu nżommu f'moħħna l-ħin kollu. S'issa hemm xi mistoqsijiet b'mod ġenerali? Le, all right. Ma ħabqa' miexi. Issa id-deċiżjonijiet infushom nistgħu naqsmuhom f'kategoriji differenti. L-ewwel ħanibdew b'dak il-kliem li jadatta ruħu għal grammatika Maltija. Kliem Ingliż li jadatta ruħu għal grammatika Maltija. Ir-regola tgħidilna hekk. Kull kelma ta' nisel Ingliż li daħlet fil-Malti
u għadet għal-regoli tal-grammatika tiegħu għandha tkompli tinkiteb la Maltija. Ma jekk għandi kelma mill-Ingliż li għadet għal-regoli tal-grammatika Maltija, jiena dik għandi niktibha bil-Malti. X'jiġifieri għadet għal-regoli tal-grammatika? Mela. Bażikament nista' ngħidilkom din ara. Ħanħarsu l-eżempju l-ewwel. Għandi naf kliem bħal kitla tant għadet din li ġieli daħlet anke ġol forma, il-forma tagħha 1 V2 3 hija Maltija bħal xitla, bħal bidħa, sewwa bil-plural miksur b'kollox ktieli. Alright, laqqas biss tinduna tkun ġejja mill-Ingliż, integrat waħda sew dik. Source mill-Ingliż li tieħu l-plural sħiħ, sorsi, tajjeb. Break tal-karozza bil-plural sħiħ ijiet brejkijiet. Imbagħad għandek il-verbi, tajjeb, dan huwa verb wieħed minn eċċezzjoni biex ngħidu hekk li daħal ġo forma, ġo tieni forma, fajjar, verbi oħrajn startja. Għandek il-partiċipi, right? Garaxxjati, garaxxjata, garaxxjati, partiċipi passivi. Issa b'mod ġenerali biex nħaffilkom ix-xogħol, nista' ngħidilkom da. Din l-aktar li tot għan-nomi l-aktar għaliex għax il-verbi jekk verament għandi bżonnu, issa mhux solgħod għandi bżonnu, awtomatikament kafilkom għax għandi bżonnu qed nitkellem fuq tajjeb. Il-verbi mill-Ingliż la darba nużhom daw għadu għar-regoli tal-grammatika. Għax qed nikkonjughom, nistartja l-karozza, tistartja, startjajt, startjat, tajjeb. Fuq il-verbi m'hemmx problema, la darba daħal fil-Malti u qed nużah, dak ħaniktibhom skont ir-regoli tal-Malti, għax dak mill-ewwel għadu. Dat tip ta' partiċipji li jieħdu t-tarf għati u kollu qed jieħdu l-mekkaniżmu tal-Malti. L-aktar problema hija n-nomi. Kif ħankun naf jekk nom daħalx fis-sistema grammatikali tal-Malti jew le. Tweġiba ħanara daqsxejn ta' ħanajdilkom issa. Forsi qed ngħidilkom xi qabel, imma l-għadd issa ħanweġibha. Nom, kif inkun naf jekk daħalx fis-sistema grammatikali jew le. It-test huwa għamlu fil-plural. Għamlu fil-plural. Il-test tan-nom għamluhom fil-plural. Jekk jieħdu plural Malti sħiħ jew miksur, allura jkun ifisser li dawn in-nomi daħlu fis-sistema grammatikali tal-Malti. Nerġa' ngħidha importanti. Kif ħankunna fin-nomi mill-Ingliż jekk daħlux fis-sistema grammatikali tal-Malti. Għamilhom fil-plural. Tajjeb, jekk jieħdu plural Malti sħiħ jew miksur, allura dak ifisser li jkunu daħlu fis-sistema grammatikali tal-Malti. Mela, ir-raġuni jekk nikdbux nom la Maltija jew le, mhijiex derivattiva, xi ġifieri. Tgħidlix jiena pereżempju ħanikteb break tal-karozza bil-Malti għax hemm il-verb breakja, ħanerġa' ngħidha x'ħafna jinqabdu fiha di. Ir-raġuni għaliex nikdbu n-nomi bil-Malti mhijiex għax hemm verb li korrispondi magħhom li nużawh ukoll. Tmorrux min-nom għal verb jew bil-maqlub. Alright? Fuq in-nom, ibqa' fuq in-nom. it-test huwa il-plural tan-nom stess. Importanti ħafna. Din ngħidula sewa relazzjoni inflettiva u mhux derivattiva. Taqbżux min-nom għal-verb, għax smajt anke xagħti jitkellem fuq ix-xandir u għalhekk għalax għandna ninkbuh bil-Malti għax għandna l-verb ukoll le, mhix dik hija r-raġuni. Issa ngħidilkom għaliex. Alright? Ma kienx raġuni faċli li noħduha, ma issa ngħidilkom għaliex. Mela nikbu break bil-Malti mhux għax ngħidu ibrekja hemm il-verb ibrekja, imma għax il-plural tan-nom dak li għaltilkom huwa test huwa x'inhu l-plural ta' break tal-karozza? Brejkijiet. Mela brejkijiet it-tarfijiet huwa plural Malti. Tajjeb, mela allura jiena dik għattija is-saħħa li jiena l-kelma nista' niktibha bil-Malti. Tajjeb.
Kif qed ngħidilkom, ir-relazzjoni derivattiva ġifier li minn nom għal verb u minn verb għal nom tajjeb m'għandix tkun il-kriterju tal-kitba la Maltija. Issa, għaliex imma? Għaliex kellha ssir din il-firda? Meta aħna ngħidu jingħaqad kollox fil-lingwa kollox marbut fl-imkien, għaliex issa qed ngħidu in-nomi trattom differenti mill-verbi. Ir-raġuni kienet din. Għaliex inkella kien ikollna każijiet fejn il-verb adattat jinkiteb la Maltija u n-nom korrispondenti li joħroġ minnu, alright, jekk kelli nikbu bil-Malti kien jidher stramp. Aħna diġà għadni il-prinċipju viżiv ingħata importanza kbira u ma ridniex li xi nomi meta niktibhom jidhru tant strambi sempliċement qed niktibhom hekk għax tgħidli ħerġin minn hemm verb jikkorrispondi magħhom. Pereżempju, ta' dal qed ngħid. Ħudu l-kelma qed nimmarka hawnhekk. Forsi mhux kulħadd qara mill-ewwel, hemm min jaqra Heker, jgħidlek Heker x'inhi, Heker. Kien ikolli nikteb Heker bil-fors hekk, għaliex? Għax teħħekja nuża. Eħħekja għal-sistema. Allora kieku ma minniex id-differenza bejn nomi u l-verbi, kieku ma fidnihomx, kien ikolli bil-fors il-kelma Heker niktibha hekk. Għax kieku kont tgħidli la ġejja la għandi l-verb eħħekja, Heker irid niktibha bil-fors hekk. Imma minħabba l-prinċipju viżiv għax Heker tidher stramba b'dan il-mod u Charge forsi tidher stramba b'dan il-mod, kellna nifirdu n-nomi għalihom u l-verbi għalihom. Dik kienet ir-raġuni, jiġifieri mhux kapriċċ. Tajjeb biex nevitaw li jkollna xi nomi miktubin b'mod stramp bil-Malti li laqqas biss jaqraw sempliċement għax għandek il-verb jikkorrispondi magħhom. Hekk kien jiġri kieku, tajjeb? Issa, ħankomplu minn hawn. Għandek verbi adattati morfoloġikament li jikkorrispondu ma' nomi propji. Din għan-nota għattajdinna, din regola għattajdinna li inti ġiri jkollok din darba nomi propji, ismijiet ta' kumpaniji, ditti, eccetera, proċessi ta' bħal Google, Skype, li minnhom faċilment imbagħad toħroġ verb. X'ta jiġri f'dal każ? Ir-regola tgħidli hekk. Il-verbi jinkitbu la Maltija, il-verbi li joħorġu minn dawn in-nomi propji niktbuhom la Maltija, il-verbi huwa regola ġenerali, il-verbi dejjem la Maltija. Dika problema solvuta. Anka daw il-verbi li joħorġu minn dawn in-nomi propji, tajjeb, imma in-nom propju ħallih kif inhu. Tiktbux bil-Malti kif jinħass. Google tiktibilix G u G ile. Skype tiktibix bibilje, alright? Mela n-nom propju ħallih kif inhu. Imma l-verb jekk joħroġ verb minnu ħan niktbu skont ir-regoli tal-Malti, kif inħossu ġifieri, tajjeb? Mela Twitter imma titwitja. Tajjeb? Skype u niskypja. Google ik-Google jgħid, nik-Googlja. Tajjeb? Imbagħad hemm każ ieħor. Każijiet ta' nomi propji m'għandniex ħafna minnhom daw, li minnhom innislu li darba mhux verbi imma aġġettivi. Right? Mela jien pereżempju irrid ngħidlek sunett Shakespearean. X'ta jiġri meta qed noħloq aġġettivi minn dawn in-nomi propji. Qed ngħidu hekk, issa dina batejna biex friġna biha, imma aħjar hekk inkella kif jgħid il-Malti. Għaliex batejna? Għax huwa l-uniku post daw id-deċiżjonijiet fejn qed inħaltu iż-żewġ sistemi. Għandek żewġ sistemi ta' kitba. Il-Maltija u oħra barranija. Mela, inti Shakespearean qed ngħidu għax huwa aġġettiv li qed joħroġ minnhom propju minn Shakespeare, ħanħalli l-isem kif jinkiteb mhux bil-Ingliż biss, imma mill-lingwa oriġinali. Okay? Mela Shakespeare bażikament qiegħda kif prattikament tinkiteb Shakespeare. U tarf Jan ħan nikdbu bil-Malti. Marxist. Għandek l-isem l-ewwel biċċa fejn qed tirreferi għall-isem Marx jew għall-kunjom Marx, għajjeb għax dakkar kien jismu. Għall-kunjom Marx ħan niktibha
black bix tajjeb, u it-tarf ist ħanikbu bil-Malti. Għandek żewġ sistemi, right? Jew hekk, jew inkella x'tagħmel tikbu kollu bil-Malti. Kien hemm żmien meta kon żgħir jien minn Vampari hemmhekk, jaf li pereżempju sunet Shakespearean konna nikbuha tibqa' sejr kif tħossha. M'hemm l-ebda idea, żgur ma tfakkrek Shakespeare żgur. Tal-inqas qed tara Shakespearean hawnhekk miktuba tara. Tkun diġà qed mal-kelma Shakespeare taħseb hemm rabta din ngħidu Shakespearean għax forsi kien jikbu Shakespeare. Tajjeb, din hija raġuni għaliex kellha ttieħdet din id-deċiżjoni. Tajjeb, għax kif jekk mhux hekk kienet tiġi jar is-sitwazzjoni. Issa, għandna wkoll xi nomi li l-plural tagħhom huwa m'għandniex wisq, dawn huma eċċezzjoni tridu tiftakruhom dawn. Għandhom x'jaqsmu mal-ilbies u faċli tiftakarhom. Għandna prattikament dawn it-tliet nomi li tinsew aħna qed nitkellmu f'din is-taqsima kliem li adatta ruħu għal grammatika Maltija. Issa għandna daw it-tliet nomi mill-Ingliż li adattaw ruħhom għal grammatika Maltija u n-nomi għadna t-testu għal plural. Jiġifieri xorzijiet ngħiduha bil-Malti, ġinsijiet ngħiduha bil-Malti u bwiet ngħiduha bil-Malti. Mela suppost għandi nikteb jiena shorts, jeans u boots niktibhom bil-Malti. Suppost la dawn daħlu fis-sistema l plural tagħhom huwa Malti, alright, shorts, jeans u boots, suppost għandi niktibhom bil-Malti. Imma x'ġara araw għal darb'oħra l-influenza tal-viżiv. Meta konna qed nagħtu l-kwestjonarji bl-għażliet kollha possibbli u bdejna naraw ġifieri xi preferu kategoriji differenti tan-nies. Għal dawn it-tliet nomi kien hemm reżistenza qawwija ħafna. Ġifieri ħafna ma ċċettawx il-kelma shorts, jeans u boots miktubin dak il-mod. Kien hemm għalinna kien għalinna le, ma naċċettomx jien, u issa daw kienu diġà jinkitbu anke f'kotba ta' tfal ġieli rajthom miktubin jiena. Imma tant kien hemm reżistenza għalihom miktubin bil-Malti daw li kellha ssir din l-eċċezzjoni ngħidu minkejja li daw it-tliet kelmiet integraw daw it-tliet nomi integraw fis-sistema u għandhom il-plural Malti u suppost għandi niktibhom bil-Malti, però minħabba reżistenza li kien hemm qed ngħidu hekk. Tista' tiktibhom bil-Malti, qed jiġifieri b'xi mod biex qed niksu regola, tista' tiktibhom bil-Malti, shorts, jeans u boots, imma għandek l-għażla li tiktibhom ukoll bl-Ingliż. Tista' tiktibhom ukoll bl-Ingliż. Alright? Jeans, shorts u boots. Sintendi, issa jekk ħatażel daħan semmija wkoll toqgħodx tilab, ġifieri jekk tikteb is-singular bil-Malti, il-plural tikbu bil-Malti wkoll, mhux singular tikbu mod u l-plural tikbu mod ieħor. Okay? Mela f'dawn it-tliet każijiet wieħed jista' jiddeċiedi li jħalli wkoll is-singular miktub la Ingliża. Okay? Però tajbin daw u tista' tużhom shorts, jeans u boots, tista' tużhom u ġifieri jekk ma tarhomx strambi inti f'għajnejk u tista' tużhom u tiktibhom xorta waħda. Okay? Ħaniġu għal kategoriji oħra issa. Kliem li ma adattax ruħu għal grammatika Maltija. Mela hawnhekk żgur mhux sta nitkellmu fuq il-verbi għax dak għadna mill-ewwel adattaw ruħhom. Tajjeb. F'dan il-każ qed nitkellem fuq kliem li ma għadx għal grammatika tal-Malti. U nomi li jieħdu il-plural Ingliż bis-s. Mela, kliem li ma għadx għal grammatika Maltija. U qed ngħidu kliem għax inti dejjem jibqalek xi aġġettiv, tajjeb, dejjem jibqalek xi aġġettiv mill-Ingliż. U qed nitkellmu wkoll fuq nomi li jieħdu il-plural Ingliż bis-s. Mela, f'dawn iż-żewġ każi il-kittieb għandu għażla bejn li jiktbu la Maltija jew la Ingliża. Mela, f'dawn iż-żewġ kategoriji, kliem li ma għadx għal grammatika tal-Malti, jew inkella nomi li jieħdu il-plural Ingliż bis-s,
hemmhekk għandek għażla inti tista' tiktibhom jew bil-Malti jew bl-Ingliż. Ħa nagħti xi eżempji. Plastik. Plastik għadna inti t-test huwa ittieħ il-plural. Plastik m'għandux plural u ma deċ plastikijiet bil-Malti ġifieri. Ġifieri ma daħlitx fis-sistema di fil-Malti, grammatikali Maltija. Mela hemmhekk għandek l-għażla inti jew ħadd tħalliha bl-Ingliż jew ħadd tiktibha bil-Malti. Dejjem skont ir-regoli tal-Malti. Tajjeb. Alkohol. Alkohol m'għandix plural, ma tingħatax plural, ma deċ alkoholijiet jew alkohols. Tajjeb. Mela ma daħlix fis-sistema. Mela meta ma daħlix fis-sistema għandek l-għażla inti jew tiktibha bil-Malti jew tiktibha bl-Ingliż. Fridge. It-test tal-plural issa fridges jew tista' forsi tajli ngħid friġġijiet, all right? Imma jekk inti tajt fridges ukoll, allura darba tajt fridges hemmhekk tidħol it-tieni punt hawnhekk li qed tuża il-plural Ingliż se. U la darba inti qed tuża il-plural Ingliż bless hemmhekk għandek l-għażla tiktibha jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Mobile. Il-plural ta' mobile, mobiles. Mela l-darba oħra għandek l-għażla, jew niktibha bil-Malti jew bl-Ingliż. Issa qed nara hawnhekk di teċna kemm nara miktuba bil-Malti ħażin. Hekk qed bil-Malti ngħidu mobile, aħna l-we hemmhekk qiegħda tħossha. U tiktibha. Ma jistax tiktibha mobile. All right? Mhux M-O-B-I-L, ma jistax mobile aħna, ngħidu mobile. Jiġifieri hekk tinkiteb. Switch. Jekk tajt switches, la darba ngħidu switches, all right? Għandek għażla, jew tiktibha bil-Malti jew bl-Ingliż. Tajt li ma jngħid switchijiet. Forsi minn tal-età tiegħi notajta din. Illum għandhom aktar tendenzi għadu switches ninnota l-istudenti. All right? Ma minnu għandu l-età tiegħi toħroġilna switchijiet. Jekk tajt switchijiet inti tiktibha bil-Malti. Ma jekk tajt switches għandek l-għażla jew bil-Malti jew bl-Ingliż. Tajjeb? Computer. Kif ħan niktibha? Il-test huwa l-plural, jiena computers ngħid. Mela la ngħid computers, il-plural S Ingliż, tajjeb, għandi l-għażla jew niktibha bil-Malti jew bl-Ingliż. Attenti għal din il-kelma wkoll għax kemm il-darba wkoll nara miktuba bil-Malti u jew jikdbuha bis-C quddiem jew mingħajr il-je, computer hekk tiktibha bil-Malti. Issa, allura x'jaqblilna nikdbu? Regola qed tgħidli waħda minn dawk iż-żewġ kategoriji li semmejna nista' niktibha bl-Ingliż jew bil-Malti. Allura x'jaqblilna nikdbu? Il-verżjoni Maltija jew il-verżjoni bl-Ingliż? Issa, tweġiba. Jekk fil-fema tal-kittieb il-forma miktuba tagħhom ta' dan il-kliem ġifieri bil-Malti tkun indrat miktuba u allura jew inkella ma tkunx titbied viżwalment taraw għal darb'oħra l-influenza tal-viżiv. Ma tkunx titbied viżwalment mill-forma Ingliża, allura jista' jiktibhom la Maltija. Mela jiena pereżempju ġejt biex nikteb il-kelma plastic, all right? Plastik edna ma tidħolx fis-sistema tal-plural fil-Malti, mela allura nista' niktibha jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Kif ħan niktibha? Jekk niktibha bil-Malti naħseb ara ngħid din ġieli nkitbet naħseb ma jarawx daqshekk stramba n-nies u nagħżel li niktibha bil-Malti. Alkohol l-istess kemm il-darba rajna hija miktuba hekk bil-Malti, mela nista' nagħżel li niktibha bil-Malti. Jekk min-naħa l-oħra, jekk il-forma miktuba tagħhom bil-Malti titbied viżwalment mill-forma Ingliża, ħaġa li ma ridniex mill-bidu għattilkom ir-raġuni għalhekk għamilt enfasi mill-bidu fuqha di, inti tajt aħjar jaqbilli inħalliha miktuba bl-Ingliż milli niktibha bil-Malti di, immaġinaw dan il-kliem hawnhekk fajna daw il-5 kelmiet hawn ikunu miktubin bil-Malti. Bqa' ċert li ħafna nies ħajjereżistuhom di speċjalment hockey. Dik tibda hockey din għax inti ma tibda tqabbel mbagħad ma' kliem ieħor faċilment aħna meta tgħid hockey tqabbel ma' kelma wara bil-Malti tal-forma tagħha għalhekk tara hockey. Tajjeb jien naf foundation, sta foundation mhix fis-sens ta' fondazzjoni, tajjeb foundation li tagħmel hux veru tal-makeup biex niftehmu. Okay? Mela f'dak il-każ inti jaqbillek tħallihom miktubin bl-Ingliż. Issa tgħiduli ma għattu din tal-Ingliż intom. Għaliex qed isuh bħala plural barrani. Għax dal-każ hekk qed ngħidu l-plural Ingliż desser. U din ukoll kellna ħafna kwestjonijiet ġifieri argumenti
lingwistiċi fuqha sewwa. U ħanamluha ċara. Illum dan il-plural bless jitqies bħala wieħed bħala suffiss tal-plurali fil-Malti. Right? La darba għandna kliem bil-Malti li daħal fil-Malti li ma jħux dan is-suffiss. Ħlif dan is-suffiss. Ġifieri kieku qed nitkellem fuq il-plural nagħti lecture jiena l-università, ħanajt li fejn jidħol il-plural sħiħ. Għandek truf li ġej mill-Arbi, ijiet, eċetera. Għandek it-tarf li ġej mit-Taljan li tan daħal illum it-tarf huwa produttiv ħafna li laqqas biss jaddinna mir-rasna ħafna drabi li ġej mit-Taljan, tapiti, right? Kutri. U għandna it-tarf esse li ħadna mill-Ingliż. Imma għal dan l-eżerċizzju tal-kitba tal-kliem Ingliż ġi deċiż li t-tarfess jitqies bħala barrani. X'inhi r-raġuni? Ir-raġuni mela, ħanikwota eżatt. Għall-iskop ta' din ir-regola, dan il-plural s m'għandux jitqies awtomatikament bħala kriterju ta' integrazzjoni, m'għandix nqisu bħala Malti. Għaliex, għax inkella jiġri li l-biċċa l-kbira tan-nomi, in-nomi mill-Ingliż, kollha joħduh da bażikament, tajjeb, kollha joħduh. Allura konna ngħidulhom kont jekk isni Malti dan is-suffiss, konna il-nomi kollha mill-Ingliż, konna ngħidu kollha ġew integrati daw għax jieħdu dan is-suffiss bless u kien ikolli niktibhom bil-fors bil-Malti. U x'kien jiġri? Xi wħud minnhom għaf li meta niktibhom bil-Malti kienu jidhru strambi. U għal darbohra biex nevita li nikteb xi nomi strambi b'mod stramb li ma jiftehmux, kellha tittieħed id-deċiżjoni li dan is-suffiss s għalissa għadu barrani. Dik kienet ir-raġuni. Okay? Mela, nistgħu nażlu li ngħidu aħna nikdbu computer jew computers bil-Malti la Maltija għax inqisuhom forom li ndraw bil-Malti. Ġejt biex nikteb computer, kif niktibha. Jekk niktibha bil-Malti, dina speċi ta' indrat u nista' niktibha hekk. Computer u computers. Anka viżwalment forsi ma titbieċ wisq mill-forma Ingliża, tajjeb u niddeċiedi li niktibha b'dak il-mod. Fl-istess kitba li qed nikteb jiena rrid nuża jien naf qed nikteb novella. Rrid nuża l-kelma toilet. All right? Allura ħa nagħmel test tal-plural. X'inhu l-plural tagħha toilets. Jiena nista' niktibha bl-Ingliż jew bil-Malti, mela. Issa. Jekk niktibha bil-Malti, nara maktuba bil-Malti ngħid naħseb stramba di tidħol anke dik il-jie hemmhekk. U allura jiena nista' nieħu deċiżjoni li l-kelma toilet dak il-każ ħanħalliha miktuba bl-Ingliż. Issa ħanipprova nimmaġina x'diffikultajiet jistgħu jinqalgħu. Mela, jiena id-deċiżjoni irrid nagħmilha kelma b'kelma. X'ifisser? Jiġifieri, mhux għax fil-kitba tiegħi jien intqajt ma' computer l-ewwel kelma bl-Ingliż li kont qed nuża, iddeċidejt li niktibha bil-Malti kull kelma oħra li mistilfa mill-Ingliż issa mbagħad li nista' niktibha bl-Ingliż jew bil-Malti, irrid niktibha bil-Malti għax l-ewwel darba fl-ewwel kelma ddeċidejt niktibha bil-Malti. Le, trid tiddeċiedi għal kull kelma. Jiġifieri, il-konsistenza trid tkun għal kelma. Għal kull kelma, l-istess kelma li ħanuża dik il-kitba, ġifieri ħanuża xar darbiet computer f'dik il-kitba. U ħadd id-deċiżjoni li niktibha bil-Malti, rid nibqa' dejjem niktibha bil-Malti. Jekk fl-istess kitba jiena iddeċidejt nikteb il-kelma toilet bl-Ingliż, għal konsistenza f'dik l-istess kitba nibqa' niktibha bl-Ingliż. Mela l-konsistenza ħad tidħol hemm. U għal plural. Jekk jiena ddeċidejt nikteb computer bil-Malti, computers issa mhux se niktibha bl-Ingliż. Tajjeb biex ikolli singular u l-plural, it-tnejn bil-Malti jew it-tnejn bl-Ingliż. Hemmhekk tidħol il-konsistenza. Meta fir-rapport jista' tissemma l-kelma konsistenza f'dan il-kuntest li qed insemmi. Allura hawnhekk tidħol responsabilità u l-konsistenza u din hija d-differenza, l-akbar differenza li nara jien bejn id-deċiżjonijiet tnejn u d-deċiżjonijiet wieħed. Id-deċiżjonijiet wieħed hemm lista hemm ir-raġuni għaliex qed tgħidlek hekk u mhux hekk. Imma fid-deċiżjonijiet tnejn hemm ċertu libertà. Right? Issa mhux kulħadd jogħos biha din-libertà, jgħidlek aħjar jaħsrat li hekk u mhux hekk. Imma ma mhux dejjem tista' timxi hekk, mhux dejjem tista' l-kundanna, mhux dejjem tista' tkun preskrittiv.
Tajjeb? U allura f'dan il-każ inti min qed jikteb għandu ċertu responsabilità, tajjeb, u jaf il-kuntest tiegħu. L-importanti li tkun taf li mhu dak il-kliem li fih għandek għażla, għandek kliem li qed ngħidu wara dan tista' tiktbu bl-Ingliż jew bil-Malti. Jemma għandek kliem ieħor, pereżempju kif semmejna l-verbi ma nistax nikbu biċċa bl-Ingliż jew bil-Malti, dak li tikbu bil-Malti biss. Imma għandek kategorija tal-kliem li tista' tiktibha bl-Ingliż jew bil-Malti u inti taf il-kuntest tiegħek. Għax tant hemm kuntesti differenti, għaltu qed nikteb għat-tfal, għaltu qed nikteb għall-adulti, għaltu qed nikteb formalment, għaltu qed nikteb informalment. Tajjeb? Allura inti taf ir-regola u applika bl-aħjar mod. Jekk inti tajtara hawnhekk jaqbilli jien din iħalliha miktuba bl-Ingliż. Sintendi, inti għandek l-għażla li tista' tħalliha miktuba bl-Ingliż. Tajjeb? Qbilli niktibha bl-Ingliż, nħalliha bl-Ingliż biex l-udjenza tiegħi tifhimni iżjed. Jew f'dan il-kuntest jaqbilli niktibha bil-Malti. Tajjeb? Dik hija importanti. Għajdli. George, daħlet mistoqsija, fimt sew li drinks hija aċċettata anke jekk għandna xorb? Il-kelma drinks. Issa, mela, din hija mistoqsija komunissima, tista' tieqaf fuq kull kelma u tgħid li m'għandniex dik minn flok dik, m'għandniex dik minn flok l-oħra. Issa, l-ewwel nett il-kelma drink intużat fil-PowerPoint ma nafx jiena. Onestament, kieku l-kelma drink ma narajx problematika, għax bl-Ingliż u kif tħossha bil-Malti, l-istess jinkitbu qed ngħid sew drink, ġifieri ma ejja ngħidu li kieku kienet problematika. Tajjeb, jalla kieku klim kollu mill-Ingliż kien hekk jinkiteb l-istess mod bil-Malti għax ma kienx ikollna problema. Ġifieri insibu għandna kliem hekk naf parking u kliem ieħor insomma. Però għandna kelma oħra din hija problema kbira. Tajjeb, sa din l-opinjoni tiegħi personali, jiena naħseb li drink illum daħlet u anke f'kuntest partikolari, jiena naħseb nistgħu nsibu kuntest fejn ħanużalek il-kelma drink u ma nużalekx il-kelma xorb. Jiena ma nixrobx insertajt, imma naħseb ġieli smajt li xagħti jgħidu mmorru nieħdu drink il-lejla aktar milli mmorru nixorbu xarba l-lejla jew mmorru nieħdu xorb il-lejla. Jiena naħseb fl-opinjoni tiegħi issa hawnhekk Malti bħalkom li il-kelma drink daħlet f'kuntest partikolari bħal ta' tiċċettja. Kif għedna, tiċċettja f'kuntest partikolari naċċetta, imma f'kuntest ieħor ma naċċettajiex. U drink l-istess, nistans jekk jiena f'ċertu kuntest partikolari ngħid ara xorb toqgħod hawnhekk. Tajjeb, nuża l-kelma xorb bla dubju. Imma jekk ħanuża kuntest partikolari fejn ngħid naħseb li drink tintuża u mhux xorb jew xarba, Alright, ma niddejjax nuża drink la darba, tajjeb. Unsertat ħabat tajjeb dil-kelma kif għedna x'tiktibha bl-Ingliż u bil-Malti ħadd inkiteb l-istess. Okay? Kenna persuna oħra qaltilna, jien kont nara l-verb tiplejtja żejjed, imma huwa aċċettat la m'għandniex dak il-kunċett f'xi kelma Maltija li nista' li tiplejtja hija miktuba bil-P waħda hawnhekk kif kitbita din il-persuna. Li jekk tiktibha bil-Malti naħseb trid tiġi bit-tnejn. Għattilkom di l-akbar problema, għandi kelma oħra li hija bil-Malti u di mhix faċli tirrispondi, kif għedna. Anka di, ħanajdilkom ara, meta konna fil-bidu niftakar għax dak kien hemm żewġ fażijiet. Fl-ewwel kumitat, meta bdejna nippruvaw wiġbu mistoqsijiet bħal daw, konna ħaniġġennu. Għax ma bdejni 10 min nies u ma naqblux bejniet, naħseb u għaranti aktar ma diffiċa, inqas ħeba jkollok opinjoni differenti. Fil-fatt niftakar f'waħda mill-ewwel laqgħat li għamilna għadna ejja nagħtu ċans xahar. U niġu blista ta' kliem li naħsbu li daħal sew fil-Malti. U bdejna bl-ewwel wieħed. Laqqas beda ara 3 kelmiet, għad diġà bdejna ma naqblux bejnietna. Tajjeb, jiena niftakar pereżempju xi ħadd semma l-kelma tibbejkja. Biss jien l-ewwel wieħed qed lu tibbejkja sa wejja. Klina minn ix-xipurist qed l mistad naqbżu l-limiti, u jien tibbejkja. Għabess minn kien mhux tansemmiċ kun jafu kulħadd. Għalli tifhem, għalli tidher ġox li ma tifhimx fil-karozzi, qed lu mid-darba u veru. Qed lu għaliex imma. Għalli għax it-tellar, pereżempju, it-tellar tajjeb, il-Peril Beater sewwa, ma jgħidx jiena naf ħanaħmilek il-karozza. Għaw tellara li jkunu armati kollhom jisu forni kamra di tkun sewwa bit-temperatura u meta jtu għall-isprej minn għalija biex l-isprej joħroġ aktar b'saħħtu, jkun jagħmellek ħaġa aktar ħaġa aħjar.
jgħidlek ħanibbejkja jilek u mhux ħajinnaf jinnaf ħansaħħan jilek jew ma nafxiex jew xi ħaġa. Tajjeb, tibbejkja u jużaw dak is-sens. Jiġifieri wieħed qabel jaqta' l-kundanna irid joqgħod daqsxejn attent għax ħafna drabi jibda minni l-ewwel wieħed ta' nilbsu l-kappestru hekk u ngħid qistu x'ngħid jien u ma jimpurtanix li. Issa jiena wkoll għall-bidu kont nirreżistija din il-kelma tipplejtja. Imma meta qed nitkellem ma' xi ħadd li jifhem, altru twaddab li kell fuq plattek. Jew meta nagħmlu aħna jien naf għandi vizzju di u jgħid mill-argumenti mal-mara jien meta nipprova ngħid ma tgħidli bla gosti ta' xejn kemm minn stramp u dax. Meta tmur ġo restorant u da jista' jtik żewġ oġġetti pereżempju ma jkunu bit-tursina u hekk u da jiena ngħid għalija imma għall-aras kulħadd saram bħali. Imma jkun hemm ċertu artistrija fil-mod kif jagħmlu. U dak ma jgħidlekx ħanaqliblek. Ma tipplejtja, ġifieri jekk daħlet verament dak il-kuntest, jien min jien biex ngħid ma nużajx. Issa mela dik l-ewwel problema. Ma jgħidu issa li daħlet f'ċertu kuntesti partikolari, dejjem il-kuntest importanti ħafna. Kieku kelli niktibha bil-Malti issa, tipplejtja mbagħad irid napplika r-regoli tal-Malti sew u tipplejtja f'dak il-każ għandi l-ġeminazzjoni fuq quddiem ġifieri bid-doppja P. Irrid niktibha tajjeb imbagħad bil-Malti, tajjeb. Ma veru, din hija problema kbira ġifieri, ngħidlek li inti tgħid, ma din għandi kelma oħra li bil-Malti. Alright, u kif qed ngħidu wieħed irid tkun miftuħ mhux għall-opinjoni tiegħu biss, imma jara wkoll il-kuntest. Alright? Mela, konna qed nitkellmu hawnhekk fuq ir-responsabilità u l-konsistenza li jrid ikollu l-kittieb meta għandu l-għażla. Mela, ejja niġbru x'għadna s'issa. Okay, aħna mhux għalliema ħafna minna ġifieri hekk titagħmel kultant tieqaf u tgħid tara daqsxejn s'issa għadna hekk. Jiena nuża ħafna din is-sistema. Jiena dak it-tip ta' bniedem ukoll li daqsxejn strutturat forsi żejjed. Mela s'issa għedna aħna. Alright, li għandna dawn il-possibiltajiet. Ħarbida bin-nomi, in-nomi għedna l-aktar problematiċi. Alright? Ma jekk tkun taf jekk dana daħlux fis-sistema ta' grammatika Maltija għedna il-test huwa il-plural. Ma li jekk niġi biex nikteb sken, jiena kif ħa niktebha sken. Ngħid il-plural ta' sken huwa jew skens mhux veru. Normalment skens ngħidu. Nagħmel 3 skens jiena jew żewġ skens. Right? Jekk ħadd ngħid skennijiet ngħidlek għamel naktibha bil-Malti. Imma jekk tagħteli skens la darba qed tuża dik l-essi għandek l-għażla jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Mela jew ħallija bl-Ingliż singular u plural jew bil-Malti singular u plural. Jekk għandi scanner, l-istess plural scanners. Mela għandi l-għażla jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Jekk ngħidli scanning dina ma daħlitx fis-sistema issa, mela allura wkoll għandi l-għażla għax ma daħlitx fis-sistema. Okay? Mela jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Ma naf li għajdli jiena nuża skenjar ta' naflok scanning, għadlu tant laħjar, ġifieri, jekk idruża skenjar dak ifisser li daħlet u non verbali dak it-tarfjar qed ifisser li daħlet fis-sistema Maltija non verbali tajjeb, mela hemmhekk dik qed tiktibha bil-fors bil-Malti. Il-verbi għadna bil-fors bil-Malti, hemm eċċezzjonijiet, u l-partiċipju passiv il-fatt li jispiċċa b'tarf ħanajdulu Malti, oriġinarjament mit-Taljan mhux veru, għallum sar Malti, okay? Skenjati dik bil-Malti. Qegħdin taraw li l-akbar problema ħanajd problema, okay? L-aktar li tuna sfida huma l-kitba tan-nomi, okay? Issa. Madankollu jgħidilna r-rapport hemm xi kliem mill-Ingliż bħal comic, plastik, alkohol jew inkella max, meta ngħid nuża l-espressjoni patata max sewwa, li mhux adattat morfoloġikament fil-Malti, imma ma żmiex komikijiet, comics ngħid sewwa. Tant għalkemm għandi għażla kif nikbu jiena, qed jgħidu ma tant bil-Malti li jisom deċiżjonijiet qed jagħmluna tkun ħaġa tajba li għandi jinkitab hekk.
Right? Ġifieri tant drajni u qed jagħtina dan l-eżempji li għalkemm għandek għażla tkun ħaġa tajba li jibqa' kiteb bil-Malti. Raġun biex dak li daħal jisu nara ma mudel għażla b'daqqa waħda ħawwarbu. Intom bħala l-liema qed ngħid ħafna minnkom għall-liema tkunu tafu meta studenti għandhom l-għażla. Mhux għax inti tippreferi tikteb il-verżjoni bil-Malti, għax jekk jiktib ħajażillek li jikbel bl-Ingliż ħadd ikkastigah jew bil-magħrub. Jekk għandek għażla tara li kien konsenti u tittara li jekk kitibha bl-Ingliż li tiktibha bl-Ingliż tajjeb imbagħad ukoll ġifieri għax hemmhekk tikkorreġilu tajjeb. Jekk inti fejn għandu l-għażla l-istudent tajjeb ħad ikkorreġilu meta ma kienx konsistenti jew ħad ikkorreġilu meta kitibha bil-Malti ma kitibha ħażin bil-Malti tajjeb jew inkella għażel li kitibha bl-Ingliż u kitibha ħażin bl-Ingliż. Imma mhux għażel li jiktibha bl-Ingliż u li konti preferi li jiktibha bil-Malti, għandu l-għażla. Listi. Kien hemm l-idea ta' lista, imma kif għattilkom. Bqajna nżomma l-aħħar dik, spiċċajna fuq lista ta' 50 kelma biss li għadna li dawn fl-opinjoni tagħna minna li kienu li kulħadd jaqbel li jinkitbu bil-Malti. Imma tiskanta minn għalik mod, imbattu reħaxatu, l-ek għadietna la stramba, da, u għadna li tal-bejn l-situazzjoni, ġifiri, ħat ma stata jaqbel fuq lista partikolari. U għadna listi ma jkunx hemm. Għax tanti ħaġa suġġettiva xi drabi, li ma tajnekx il-lista, mhux bħal deċiżjonijiet wieħed. Hawnhekk qed nitkellmu fuq li dieħel u ħieġ fil-lingwa. Kontinwament, il-kuntatt mal-Ingliż huwa qawwi. Bħalissa qed nisimgħu ħafna kliem li għandu x'jaqsam mal-COVID li dieħel bil-lingwa, kombinejt tgħaddi u ħafna minnu jintesa'. Orrajt għalhekk hemm daħal kliem assoċjat mal-COVID. Ħafna minnu se jintesa' dak ikun effimeru jkollu x'jaqsam fażi partikolari. Terġa' tiġi ġrajja oħra, jidħollok kliem ieħor fi xogħol minnu jerġa' jintesa'. Allura għandek sitwazzjoni tajjeb kliem dieħel ħieġ, fil-fatt li tagħmel lista llum, għadha tiġi outdated diġà, plas li ħaġa suġġettiva. Ok? Allora lista ma saritx. All right? Il-klim kompost. U anka di kienet biċċa uġieħ tara soħra ta' klim kompost. Għaliex? L-ewwel nett, x'inhu klim kompost? Laqqas il-lingwisti stess ma jaqblu bejniethom fuq x'inhu klim kompost. U kif il-pubbliku b'mod ġenerali xi tittajt bi kliem komposta. Allora kellna nagħtu definizzjoni b'mod ġenerali, ħafna b'mod vaga, b'mod mingħajr dettalji ta' xejn. Qegħdin nifhmu tal-inqas bi kliem kompost aħna f'dan id-dokument. Bi kliem kompost f'dan id-dokument qegħdin nifhmu magħmul minn żewġ kelmiet jew aktar, ħafna ikun magħmul minn żewġ kelmiet. Ġifieri, jekk għal-kellim Malti, il-kelma mill-Ingliż bħal pereżempju air conditioner, kellim Malti normali da ġifieri, sewwa, għaliex kollu ħafna kola da biex air conditioner jaf li magħmul żewġ kellim għandek air u għandek conditioner. Mela dik hija kelma komposta. Dan hu l-kriterju li ntuża f'dawn id-deċiżjonijiet. Okay? Għandek innaf il-kelma roundabout. Jaf l-roundabout, għandek round u għandek about, għandek żewġ kelmiet. Dik hija kelma komposta. Għandek windscreen. Jaf il-kellim li għandek wind u li għandek screen. Okay? Għandek żewġ kelmiet. Dan huwa klim kompost. Dan qed klim kompost. Dan il-klim kompost, ir-regola hija ċara. Għandu jitħalla miktub bl-Ingliż. Ma tiktbu bil-Malti. Ok? U qed nara kelma online, ġifieri hemmhekk konna nafu li l-kelma online kienet biddiela miktub bil-Malti u ħafna għadhom jiktbuha one le ajene. Tiktbuhiex. Għax hija komposta, inti tkellem Malti jaf li online għandek żewġ kelmiet online. Tajjeb, u kliem kompost irid jitħalla miktub bl-Ingliż. Ir-raġuni jekk tikteb dan il-kliem bil-Malti
ħajjiġi jidher stramb ħafna. Araw il-verżjoni maqtuwa. Kieku kellna napplikaw li ħafna minnhom jidhru strambi. U ma tistax toqgħod tażel bejniethom imbagħad taċċetta u terġa' tagħmel listi ta' ċetta. Allura trid tixbet imbagħad linja. Okay? L-uniku eċċezzjoni li tħallit hija l-kelma futbol li tant inkitbet di li mhux issa f'daqqa ħanalek ma tistax tiktibha hekk. All right? Mela futbol qed ngħidu minħabba drat għandha tibqa' tinkiteb hekk. Hija l-eċċezzjoni ta' kelma komposta. Issa biex nagħtilkom kollox, kliem bħal television u heliport li fil-fatt jista' jikkunsidra kompost. Imma mhux dan il-kriterju li qed jissema' dawn id-deċiżjonijiet. Kelma bħal television għal kelliem normali, tele mhix kelma. Jiġri ħafna minnhom ikun bi prefiss tele jew heliport, kollu prefiss. Ħafna drabi dak il-prefiss ma jkunx kelma sħiħa. All right? Mela allura dak ma jitqies kliem kompost. Mela bi kliem kompost ma ħanniex nifhmu kliem bi prefissi bħal television jew heliport. Jiġifieri television la darba mhix komposta anti hija it-test huwa tajt x'inhu l-plural ta' television tajt televisions, mela televisions ta' tiktibha jew bl-Ingliż jew bil-Malti. Jekk qed tiktibha bil-Malti tintendi tiktibha bil-simbolu tax-x li jirrappreżenta l-ħoss ġ. Tajjeb. Mela ta' kliem kompost kif qed ngħidu m'għandekx għażla bl-Ingliż biss. Tajjeb. Ktibha. Ħanagħmilha italics, ħanagħmilha virgoletti le. Tajjeb, mela d-deċiżjoni hija din. Meta dan il-kliem Ingliż li ħanħallih miktub bl-Ingliż m'iniex sa nimmarkah, ma nimmarkawx. Okay, ġifi tagħmlux italics, tagħmlux between inverted commas la singli u laqqas doppi. Okay? Imma jekk inti qed tikteb xi testi pedagoġiċi jew testi oħrajn immirati għat-tfal żgħar ħafna skont fid-dokument qiegħda hekk tfal ta' età bikrija kinder year 1 year 2, all right? Inti tista' m'intix obbligat li timmarkah dan il-kliem Ingliż. Kif ħadd immarkah? Kif trid. Tista' tagħmlu italics, tista' tuża kuluri differenti. Okay? Imma m'intix obbligat jew obbligata. Okay? B'mod ġenerali il-kliem Ingliż ma nimmarkawx. Okay? Da saru testijiet ukoll u ma tfal li kellhom abilità normali medja ġifieri ma jinnna testijiet saru niftakar kienu year 3, year 4, tfal average medja ma kienx li titfalhom computer anke pereżempju computer miktuba bl-Ingliż tajjeb ġon f'sentenza bil-Malti ma kienx tixkilhom. Mingħajr ma kienet immarkata ġifieri, tajjeb għalhekk ittieħdet id-deċiżjoni. Il-kitba bil-Malti ta' kliem mill-Ingliż. Issa jekk ħanikteb dan il-kliem Ingliż ħanikbu bil-Malti. Kif sa nikdbu? Irrid nikdbu fonetikament skont kif nisimgħu, skont ir-regoli uffiċjali tal-Malti. Tajjeb? Mela jiena nista' nikteb kelma mill-Ingliż kif għadna rajna r-raġunijiet għaliex għandi l-għażla bl-Ingliż bil-Malti, jiena qed ngħid din ħaniktibha bil-Malti l-kelma Ingliża. Kif ħaniktibha? Fonetikament. Ħanapplika ir-regoli tal-Malti, imma l-affarijiet mhux dejjem ħfief. Hemm xi ħut li tuna problemi bħal pereżempju dal ħanurikom jien. L-aktar fejn għandek daw il-verbi. Ċekkja. Kif ħaniktibha? Kemm waħda jew tnejn? Kif ħaniktibhom daw? B'waħda jew tnejn qabel inżid il-ja. Kulħadd bħalissa taħares lihom u naħseb biex uħud minnkom tloqtilkom xi dubju x'veru. Ħanaraw kif ħansolvu din, għax dina tista' tkun daqsxejn problematika. Mela, u hawnhekk ukoll id-dokument ma jistax jieħu xejn for granted, u allura irid jilħaq il kulħadd dan u kellna nibdew anke bil-ngħidu sentenza jew tnejn fuq it-zokk x'qegħdin nifhmu b'zokk aħna. Qed ngħidu hekk. Il-verbi ta' nies Ingliż ikollhom mamma. Fil-Malti kulħadd ħanajtek ħafna nies jafu x'inhi l-mamma. X'għamel sewwa l-iskola jtambrunna ħafna fuqha. U din il-mamma fil-każ ta' kliem Ingliż ħafna drabi tispiċċa bilja. Startja, filmja, xotja, parkja, okay? Mela.
Il-konjugazzjoni tal-verb timbena fuq it-zok. It-zok x'inhu? Dak li jibqa' meta nneħħu iż-żidiet kollha minn mal-mamma. Mela int għandek il-mamma, tajjeb. Kif ħanaslu għat-zok? Ħanneħħu il-ġeminazzjoni ta' qudiem meta nirdupjaw qudiem, jipparkja ġifieri ħanneħħu ipparkja ħanneħħu waħda mill-pejiet. All right? Ħanħallu waħda biss minnhom. U ħanneħħu it-tarf il-ja ħanneħħuha wkoll. Meta tneħħi ż-żieda ta' qudiem u ta' wara jibqalek it-zok. Park. Fil-każ ta' ipparkja, it-zok huwa park. Fil-każ ta' is-settja, it-zok huwa sett. All right? Ħanitkellmu fuq it-zok. Kollox jiddependi jekk jiena u sa nikteb doppja jew singla quddiem il-ja fil-każ tal-verbi. Mela. Il-konsonanti fit-tarf tat-zok singla jew doppja. Ħanagħmel hekk. Ir-regoli huma ċaru jedunna hekk ara. Verbi li t-zok tagħhom jinkiteb dejjem konsonanti singla qabel it-tarf ja. Li huma dawk il-verbi mill-Ingliż li jiena qabel inżidilhom il-ja fl-aħħar ħanikteb biss konsonanti waħda u mhux doppja. Mela, dawn jinkludu verbi li t-zok tagħhom huwa b'sillaba waħda magħluqa u bil-vokali twila ħanispjega għax tidher bombastika u miġejdi. X'inhi sillaba magħluqa? Sillaba magħluqa ġifieri sillaba li tispiċċa konsonanti. Mela dawn ikollhom sillaba waħda tispiċċa bil-konsonanti u jkollhom vokali twila. Dawn qed jgħidilna li dan iktibhom konsonanti waħda qabel il-ja. Mela jillikja it-zok huwa lik, taraw sillaba waħda tingħalaq bil-konsonanti fl-aħħar u l-vokali hija twila. Lik, tiffidja, feed it-zok. Mela dawk ħanikteb konsonanti waħda. U naħseb fil-verità aħna bħala Maltin nisna nħossuhom li għandna nikteb waħda, jillikja, tiffidja. Il-vokali hija twila fin-nofs. Verbi li t-zok tagħhom jispiċċa bis-semi vokali jew we, indipendentament minn numru ta' sillabi li għandhom, all right? It-zok, ġifieri jekk għandi zok darba ta' verb mill-Ingliż, għandu kemm għandu sillabi, imma jispiċċa bil-je jew bil-we, okay? Jiena f'dan il-każ ħanikteb dejjem je jew we waħda qabel inżid il-ja. Ġifieri jekk ħanajdlek slowja, jekk f'xi kuntest ħanuża slowja pereżempju, all right? It-zok huwa slow, mela we waħda ħanikteb għax il-we hija konsonanti dajfa, sewwa minix qatt ma ħaniktibha doppja we jeqa. Jekk għandi l-kelma sprejja, it-zok huwa sprej, ħanikteb je waħda, imbagħad inżid il-ja, ġifieri mhux nikteb doppja je, u mbagħad inżid ja oħra. Okay? Mela meta it-zok jispiċċa bil-je jew bil-we, għandu kemm għandu sillabi, dejjem je u we waħda qabel inżid il-ja. Okay? Issa, li huma dawk il-verbi fejn jiena t-zok tagħhom nirdupjalu l-konsonanti qabel inżid il-ja. Dawn huma dawk il-verbi li għandhom sillaba waħda magħluqa, tispiċċa b'konsonanti ġifieri wkoll, imma darba bil-kontra dawk li semmejt ikollhom vokali qasira. Il-fatt li għandhom vokali qasira tkun magħluqa konsonanti doppja fl-aħħar. Minn barra dawk li jispiċċaw il-je jew il-we li kif għedna dawk dejjem je u waħda jikteb. Mela jekk ħanikteb iċ-ċekkja, it-zok huwa ċekk, all right? Meta tippronunzja t-zok ċekk qed tinduna li għandek vokali qasira, mela allura għandek doppja wara. Iċ-ċekkja, is-settja, stokkja, iblaffja, all right? Għax it-zok għandu vokali qasira, ċekk, set, stokk, blaff, ippakja, iċċettja, ibbukja, iġġogja, ok? Għax it-zok għandu vokali qasira. Issa, l-uniku eċċezzjoni huwa meta il-konsonanti imtennija ta' zok issir singla meta jkollna dawn it-trufijiet. Meta inti jkollok kelma li tispiċċa ing jew is, ok? Hemmhekk qatt ma tagħmel konsonanti doppja qudiemhom. Mela ibbukja kif għedna doppja ke. Imma booking
minħabba li tispiċċa ing ke waħda. Iflaxxja doppja xe, għax it-sokk huwa flash. Ma meta ngħidlek flashing, tajjeb xe waħda. Setting ukoll. Ħafna minna ninnutawha din. Ġifieri għax ngħid kieku jiena kieku nikteb doppja ke tiġi booking, mhux booking. All right? Kieku ngħidlek setting u mhux setting. L-istess blog doppja ge. Okay? Imma mbagħad ngħidlek blogger minħabba it-tarf ER ge waħda. Hackja doppja ke. Imma hacker ke waħda. Ka tiġi hacker. Okay? Ida ħafna drabi huma għalina naħseb li huma naturali. Imma f'każ li tinsa it-trufu huma daw. Ing is. Qudiemhom ma jkunx hemm konsonanti doppja. George? Għajdli. Għandi mistoqsija, verb bħal ġogja miktuba doppja ġe, doppja ge. It-sok morfemiku u jog bid-doppja ge? Jew. Iva. Okay, all right. Jog bid-doppja ge. Doppja ge, all right. Okay? Issa. Imbagħad għandek kategoriji oħra, di daqsxejn problematika ma grazzatella ma tantx għandna minnhom daw. Ħa ngħidilkom għaliex doppja problematika. Għax meta tiġi biex tippronunzja t-sok tagħhom, aħna l-Maltin mhux kollha naqblu bejnietna, araw ftit. Ħalli mur mill-ewwel għall-eżempju. Hemm min jgħidlek ippanikja, hemm min jgħidlek ippanikja. Hemm min jgħidlek ibbaġitja, hemm min jgħidlek ibbaġitja. Hemm min jgħidlek ippolixja u hemm min jgħidlek ippolixja. X'ikun qed jiġri f'dal każ? Dak każ ikun qed inkun qed nagħmlu hekk. Hemm min għalih ġifieri it-sokk huwa panik. U hemm min għalih li t-sokk huwa panik. Għalhekk jgħidlek nippanikja. U nutli ta' li żgur ma nafx nippanikja ta'. Imma taqbdek titkellem u mbagħad tinduna li qed tgħid tippanikja ħafna ma jgħidu taf kemm jippanikja daku. Bada hemm oħra jgħidlek taf kemm jippanikja. Skont fejn iwaddab qed jagħmel l-istress u l-aċċent. Panik jew panik. Okay? L-istess. Għamin jgħidlek jibbaġitja, għamin jgħidlek jibbaġitja. U din kienet daqsxejn problematika. Għadna kif ħadd inqata' din sewwa. U kienet waħda fil-fatt. Kienet waħda mill-punti fejn tfajnija għal min jiftakar kun sar l-aħħar seminar kbir, rajt f'Lukanda, nsejt fi Lukanda kienet, u qassamna il-min kien hemmhekk qassamna wkoll fi gruppi biex jiddiskuti daw il-ftit tentu ftit li kienet tfadlilna biex naraw insolvuhomx. Imma di baqgħet ma ġiex solvuta. Hemm min jgħidlek jiena hekk ngħid nippanikja. Ġifieri inti ma tistax tgħid dik tajba u dik ħażina, għax it-tnejn jingħadu ħafna. Li jkun qed jiġri huwa dan, jekk inti tarbitra favur id-doppja, ġifieri nippanikja, x'ikun qed jiġri? Tkun qed tmur kontra t-tendenza attwali tal-Malti li l-ers u aktar li pronunzja Ingliża, ġifieri jekk jiena taf kemm nippanikja, tajt qaf li n-nies jgħidu da ma tantx jaf jitkellem l-Ingliż. Tajjeb għax għandna tendenza llum minħabba li nafu l-Ingliż aktar qed nersqu lejn il-pronunzja Ingliża, l-kliem Ingliż aktar nippruvaw nippronunzjaw kif jippronunzjaw l-Ingliżi, tajjeb. Issa meta qed tgħid allura nippanikja u qed titbiet mill-pronunzja Ingliża, ftit ikun hemm min jgħidlek da forsi ma tantx jaf jitkellem l-Ingliż. Jekk minn naħa l-oħra tarbitra favur is-singla ta' daħan nikbu dejjem waħda mhux tnejn, nippanikja, nibbaġitja, nippolixja. Se tkun ġara hawnhekk. Aħna fil-Malti għandna kliem ieħor dan it-tip li għandu din il-forma li diġà drajnih bid-doppja, iggaraxxa. Pereżempju bħal ippolixja, tara taqbel magħha, ma ngħidx iggaraxxa xi waħda, iffesteġġja mit-Taljan, skariġġja mit-Taljan. Diġà teżisti din it-tendenza, mela jekk inti ħanarbitra favur is-singla, ngħidlek ikbu dejjem favur is-singla, ħanoħloq problema oħra għax diġà għandi kliem li jiena nħoss u jinkiteb bid-doppja hemmhekk. U allura d-deċiżjoni kienet li din il-kategorija fejn it-sokk għax hawn jiġri huwa it-sokk għandu aktar minn sillaba waħda, normalment ikollu tnejn, polish, budget. All right? Dak li jiġri hawnhekk. Huma aċċettati it-tnejn. Mela nippolixja xi waħda u nippolixja bid-doppja xi huma aċċettati it-tnejn. U fejn għandkom din l-għażla araw li meta tiġu biex tikkoreġu li tistgħu tikkoreġu il-konsistenza tal-istudenti. Ġifieri hekk darba kitebek u darba kitebek niġbidlu l-attenzjoni, imma jista' jiktibhom it-tnejn.
Tajjeb, tkunux pronti u tingassawlhom għax inti ma tiktibix hekk. Jekk inti jista' tiktibha b'żewġ modi, speċjalment minn għallim nerġa' ngħid kunu konxi tagħha dil ħaġa. Okay? Mela kif qed ngħidu mid-diskussjoni kien ħareġ li jistgħu jinkitbu iż-żewġ varjanti. Pronunzja kif trid, żewġ pronunzji jeżistu, imma meta tiġi biex tiktibha hemmhekk għandek għażla. Imbagħad għandek xi ftit kliem li tant jintuża li kellha tittieħed deċiżjoni fuqu, pereżempju il-kitba ta' X u extra. Okay? Ħanibdew minn X. X fis-sens ta' prefiss, fis-sens ta' dak li darba kien, jew dik li darba kienet. Okay? Kif ħaniktibha? Dan għandu jinkiteb jew EX oriġinali sewwa jew inkella kif tħossha bil-Malti ke se. It-tnejn huma aċċettati, l-importanti li t-tnejn jinkitbu separatament mill-kelma ta' warahom. Ġifieri fid-deċiżjonijiet wieħed jekk tiftakru meta jitkellem fuq il-kitba tal-prefissi għalek li l-prefissi mod ġenerali jingħaqdu mbagħad isemmi disqa li ma jingħaqdux. Permettu li ftit? Bħal prim, sekondu, terz, tajjeb, kien hemm disqa sad-deċiżjonijiet wieħed. Hawnhekk qed tiżdied oħra magħhom issa għandna 10. Għandek X li ma tinqatx mal-kelma ta' warajha, u din l-X tista' tiktibha jew EX jew inkella ke se. Attenti nħarsu lejn l-eżempji jekk il-kelma ta' warajha trid tinkiteb bitra kapitali, bħal meta ngħidlek il-President ġewwa t-Tart u President hemmhekk irid niktibha ittra kapitali, jekk issa ngħidlek l-ex-President ġewwa t-Tart, okay, hemmhekk irid niktibha wkoll X kbira. L-kelma ta' warajha tinkiteb kbira, jekk tkun żgħira l-X tinkiteb żgħira. L-importanti li tkun separata mill-kelma ta' warajha. Issa, meta l-element X jintuża waħdu bħala nom u kif għattilkom in-nomi ħafna drabi tista' tiktibhom jew hekk jew hekk. X tista' wkoll tuża fis-sens ta' nom. Inti bħal meta ngħidlek rid jevita li jkellem lill-ex tiegħu. Dak li qabel kien innamrat jew l-arus tiegħu jew l-arusa tiegħu. Hemmhekk la darba hija nom ukoll u tidħol fir-regoli li semmejna li jirrigwardaw in-nomi tista' tiktibha jew EX jew inkella ke se. Il-kelma extra. Il-kelma extra li meta tintuża bħala prefiss tingħaqad mal-kelma ta' warajha mela din tidħol mar-regola tal-prefissi msemmija fid-deċiżjonijiet wieħed tajjeb meta tkun prefiss ħadd ingħaqadlek mal-nom mal-kelma ta' warajha. U meta ħadd ingħaqad extra tinkiteb bil-fors bil-Malti. Għaliex? Biex nevitaw li jkollna żewġ sistemi differenti. Biex ma ngħidx extra kurrikulari jew xi ħaġa għalhekk extra kurrikulari u qed nikteb kollox bis-sistema Maltija. Okay? Għandha tinkiteb ukoll la Maltija meta tintuża f'sensi oħra bħalna dwar sens aġġettivali. Żejt ta' żebbuġ extra verġni pereżempju, extra virgin olive oil. Jeb. Imma meta għal darba oħra tintuża fis-sens ta' nom u extra tista' tintuża f'sens nominali wkoll bħal dak li jkunu qegħdin jiġbru l-film sewwa, ngħidlek applikajt bħala extra għal film li qed jinġibed hemmhekk għandha sens ta' nom minħabba li l-plural tagħha huwa extras għandek l-għażla. Tajjeb li jew tħalliha kif inhi bl-Ingliż jew inkella tiktibha bil-Malti kif tħossha extra. Għal darba oħra fis-sens ta' nom hemmhekk ħafna drabi tidħollok din l-għażla. Okay? Issa, il-kitba tal-vokali tal-leħen. Din hawnhekk fl-opinjoni tiegħi ġiet solvuta problema li kienet tinkwetella ħafna. Kif ħa nikteb din imbirka vokali tal-leħen? Qabel din għad-deċiżjoni tiftakrux konna nagħmlu jekk pereżempju ridna nikbu l-kelma l-ispaner. Kif konna nikbuha l-ispaner qabel? Konna nagħmlu il-L-sing I normali dritta u spanner konna nxengluha. Jew inkella L-I dritta u spanner between inverted commas. Anka meta qed tikteb sewwa L-sing I open inverted commas, spanner u close inverted commas. U ħafna lob minn daw. Issa daw id-deċiżjonijiet solvewilna d-problema. Qed jgħidulna jekk inti tuża il-vokali tal-leħen mal-kelma bl-Ingliż. Inti dil-vokali tal-leħen I ħad tiktibha skont l-istil li ħad tikteb il-kelma li tażel li tikteb il-kelma bih. Jiġifieri jekk jien naf tażel li ħad tikteb
il-kelma fil-virgoletti, tista' inti tuża stil li qed tagħmel enfasi fuq dik il-kelma sewwa għax aħna qatt m'għadna issa li kliem Ingliż aħna b'mod ġenerali veru ma tiktbux fil-virgoletti italics imma inti tista' tkun qed tikteb paper pereżempju jew xi ħaġa oħra u biex tagħmel enfasi fuq il-kelma tajt ħanamela italics. Dik tiġi kwistjoni ta' stil jew between inverted commas. Allora jekk inti ħatażel dak il-kuntest partikolari, pereżempju l-scooter ħatamela bejn il-virgoletti, tajjeb, il-i ħad tkun ġol virgoletti u mhux barra mill-virgoletti. Jekk l-scooter ħatażel li tagħmilha għall-enfasi italics, il-vokali tal-leħen ħad tkun bħala tibqa' dej nevitaw dawk il-kummedji ta' qabel. Tajjeb jew qed tikteb kollox bold, grassett, bil-vokali tal-leħen ukoll. Tajjeb jekk dawn huma nomi komuni, tajjeb dik jagħmilha fuq il-vokali tal-leħen. Issa però fil-każ ta' nomi propji issa u hawnhekk id-deċiżjonijiet jispeċifika ismijiet nomi propji bħal ismijiet ta' pajjiżi jew postijiet, ditti, organizzazzjonijiet, programmi, akronimi li jinqraw bħala kelma sħiħa, okay? Jekk għandek dawn in-nomi propji li ma jinkitbux la Maltija li qed tħallihom miktubin jiġifieri bl-Ingliż jew bl-oriġinal tagħhom, il-vokali tal-leħen tinkiteb żgħira u l-isem jinkiteb bitra kbira. Mela qabel araw ftit ħanerġa' mmur lura. Meta kellna l-speaker Joe Borch, hawnhekk il-i kienet kbira u speaker żgħira. Alright, għax speaker ħallejniha bl-Ingliż sewwa bħal tal-ispiżjar Joe Borch pereżempju biex tkun l-istess ħaġa. Imma dak kien biex ngħidu hekk nom komuni u titlu, f'dal każ kien titlu. Fil-każ din id-darba ta' nomi propji, mhux nomi komuni, u tittuża vokali tal-leħen inti, il-vokali tal-leħen di darba tkun żgħira. Jiġifieri jekk ħaniġi biex tikteb l-Sprite, l-Sterġin, tajjeb ma nagħmilx i kbira u Sprite żgħira. Ir-raġuni hija li dawn minħabba li huma nomi propji, alright, ma tistax babas magħhom. U għajnejk irid kif nara l-Sprite, għajnejk imorru fuq Sprite. Jiena, okay? Jekk pereżempju għandi post jismu montanji jisimhom Sky Mountains jiena, kif nara li Sky Mountains miktuba, ma nix niktibha b'mod jiena fejn l-estet tkun żgħira u għajnejha ma tmurx fuqha, għax tmur fuq il-i kbira, dik kienet ir-raġuni. Għal darb'oħra il-viżiv. Mela meta għandek dawn l-ismijiet propji u tittam il-vokali tal-leħen magħhom, il-vokali tal-leħen darba se tkun żgħira. U l-isem propju oriġinali ħajkun kbir. Okay? Issa, qed norsqu lejn l-aħħar. Il-kitba tal-artiklu prepożizzjonijiet quddiem kliem u taqsiriet bl-Ingliż. F'dal każ, quddiem kliem miktub mhux la Maltija. Niktbu l-artiklu jew il-prepożizzjoni mal-artiklu skont kif illisnu. Skont kif nippronunzjaw il-kelma, ġifieri skont il-prinċipju fonetiku. Mela, jekk jiena ħanuża l-kelma show, u naħseb ċertu każi nuża l-kelma show u mhux spettaklu, alright? Ġieli anke fit-tagħlim ngħidu nagħmel show bik xbini, nagħmel spettaklu bik, alright? Ġifieri show. Għadna attenti biex daw l-eżempji, kull eżempju ta' kliem Ingliż li semmejna fid-dokument, rajna u ċċekkjajna li f'xi kuntest jew ieħor jintuża fil-Malti fejn kellna dubju qaċċat tnejn il-barra. Jeb, issa jekk tikteb ix-show, tajjeb u l-artiklu qudiema, minkejja li show tibda bless, jiena mhux se nikteb l-artiklu IS. Imma kif nippronunzja ix-show. Iċ-ċett, ċett tibda bis-C. Alright minn artikka ma bil-Malta nagħmel artikka. Is-Celtic. Celtic tibda bis-C. Imma bil-Malti essa qed inħoss is-Celtic. Mela quddiem qed nimxi ma dak li qed nisma' mal-prinċipju fonetiku. Ara tistgħu tħarsu lejn l-eżempji, okay? Fi cubicle minnhom, fi cubicle minnhom. Kelli ħsara fi shock absorbers, hemmhekk għandi prepożizzjoni mal-artiklu. Fi shock absorbers. Mhux se nikteb FIS għax-shock tibda blesse, tajjeb. Dan japplika ukoll għall-akronimi u l-inizjaliżmi. Ħanati eżempju, mela għandek l-akronimi hija taqsira li tinqara bħala kelma waħda. Mela inti għandek pereżempju il-UNESCO, dak jisu għandek kelma naqra waħda sewwa, il-UNESCO jew l-UNESCO, ngħidu aħna tnejn tajbin.
in-NASA, ir-raj, il-ħu. Għandek l-inizjalizmi, ġifieri dawk li raw taqsira li tinqara ittra d-darba, bħal meta ngħidlek il-WHO, ġifieri jew min jgħidlek il-ħu, hawn min jippronunzja wkoll il-WHO. Mela inti l-artiklu tista' skont kif tippronunzja. Jekk tajt il-ħu kan ikbu hekk, jekk tajt il-WHO ħatamlu ide sink. Is-CMTU, l-RTK, il-UHM. Skont kif qed tismagħhom. Okay, hemmhekk għandkom l-eżempji, naf batt ir-rapport il-UHM daħlu membri fil-General Workers Union, daħal membru fl-MUT pereżempju, okay? Mela s'issa qed ngħidu fuq quddiem ħanikteb l-artiklu u l-artiklu u l-prepożizzjoni skont kif nippronunzja. Fuq wara issa nagħmlu mod għandek kelma mill-Ingliż u wara ħadikteb artiklu. Ħadikteb l-artiklu tal-kelma ta' waraja, pereżempju. Fuq wara klim mill-Ingliż miktub mhux la Maltija, ġifieri nħallih miktub bl-Ingliż, niktbu skont l-aħħar ittra tiegħu jiġifieri skont il-kriterju viżiv. U tajdu jgħid bir-raġun kollu, jgħid mela fuq quddiem għad li ħanikteb l-artiklu skont kif nisma' l-kelma. U issa jekk għandi kelma wara l-kelma Ingliża, qed tgħidli nikteb skont dak li qed nara. U għandek raġun tirraġuna hekk. Imma kieku ma sarix din ir-regola, x'kien ħajġri? Issa ngħidilkom x'kien ħajġri. Hawnhekk qed ngħidu issa jekk għandek tikteb artiklu jew xi ħaġa oħra li ħad tkun influenzata mill-kelma ta' qabilha u l-kelma ta' qabilha tkun miktuba bl-Ingliż. Timxix mal-pronunza tal-kelma Ingliża, imma imxi ma' dak li qed tara mal-kidba tal-kelma Ingliża, it-tarf tal-kelma Ingliża biex tispiċċa l-kelma Ingliża, jekk hux vokali jew konsonanti. Ħanati eżempju. Mela, inti trid tikteb l-istudenti li ġew għal-lecture u rew ħeġġa kbira. Tajjeb, kulħadd jaf li tinqara lecture di, lecture, u anke forsi meta nkun qed nippronunzja jien fil-verità ngħidlek għal-lecture użaw u rew ħeġġa kbira. Qed nispiċċa bħala ħoss bir-re u qed ngħidlek u rew. Imma r-regola qed tgħidli. Dan il-każ wara l-kelma mill-Ingliż, meta niġi biex ħanara jekk sta nikteb il-verb jekk hux bil-we, nħallih bil-we u nkella sta nibdu bil-u. Qed tgħidli r-regola lejja wara l-kelma bil-Ingliż timxiex mal-ħoss, imma imxi ma' dak li qed tara. Mela jekk lecture tispiċċa bil-vokali, il-we ħalliha we. Alright, il-we ħalliha we. Tagħmilix tibdilix fuq. Biex jipprattika l-water polo, biex jipprattikaw il-water polo jridu jkunu għawija tajba. Għalkemm qed ngħidlek water polo qed nisma' we jiena, imma meta nara miktuba qed nara vokali. Mela jridu il-je ħalliha je, tagħmilix i, jiġifieri biex ma jkollix iż-żewġ vokali ħdej xulxin biex niftehmu. Sa hawnhekk b'xi mod stajna ninqdew għax kulħadd jaf li dan huwa water polo u dingi u brandy u da. Imma il-problema kienet ħadd inqala l-aktar fejn jidħlu ismijiet. Tajjeb, immaġina li għandek dal-isem lil irrequh l-istejjer tal-biża'. Kif ħa nippronunzja issa? Hu kelli nimxi mal-pronunzja. Kif ħa nippronunzja dak l-isem? Laurent, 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 jekk taf forsi Franċiż, ħad ippronunzja Laurent. Sewwa? Ma diġà issa beda jberraq, għax altru jekk nippronunzjah Laurent qed nisma' ħosta vokali. Jekk ħa nippronunzjah xi Laurent jew Laurent qed nisma' konsonanti. Dal-isem li kemm il-darba rajnih, kif ħa nippronunzjah? Tgħidli Simon. Imma meta naf il xi ħadd darba li kien għalliem u għajjat l-istudenta qoddiemu Simon, l-għada ġie missieru mhux bil-ġlied ta' ġifieri ma qallu daka mhux Simon, kien żgħir ġifieri daf li Marja jibki l-iskola ġiet teacher qed tgħidlu Simon l-ewwel ġurnata tal-iskola Marja il-missieru u bel-edukazzjoni kollha li t-teacher ma jgħidla dak mhux Simon ta' għalla dak Simon. Ġifieri anke f'dak li naħsbuh sempliċi jista' ma jkunx hemm qbil. U għaltru ngħidlek Simon tispiċċa b'konsonanti. U għaltru ngħidlek Simon pronunzjata la Franċiża li tispiċċa bil-vokali. Dan tgħidli mhux għajrin.
Imma l-Italja hemm kantanta famuża li mhix Irene Grandi, Irene Grandi, Irene, u hekk tiktbu. Kliem ieħor tgħidli Renault. Imma jekk ċertu nies tgħidilhom Renault jibdew jitqu bik u jaħsbuh tal-Pepe u li inti kiesaħ għax għalihom hija Renault dik jew inkella il-Buju, mhux il-Peugeot, pereżempju, dat tip tifhem. U ġuda qed ngħidu tista' ara hekk jew hekk, imma addirittura jista' jkollok kliem ieħor lanqas biss tkun taf kif tippronunzjah. Di pereżempju meta morna l-Ingilterra żorna dal-post kif tippronunzjah. Kieku ma qrajtix di jiena kont naqrah Bollier minħabba l-istudjat naqra Franċiż, kont naqrah Bollier. Imma l-Ingliżi jippronunzjawha Bewley pereżempju. U dal-isem kif ħad ippronunzjah? Jippronunzjah lim. U meta jkollok xi isem bħal da, xi kunjom bħal da. U da mhux affarijiet inventati, anke dal-kunjom ta' dak kattu. Xi tliet qabel ħarġu d-deċiżjonijiet u tnejn, jiġifieri, mort fi klassi fi skola tal-gvern għaw Malta, mhux toqgħod insemmi fejn, rajt imma għaw postijiet, lokalitajiet għaw Malta diġà li jekk tfittex fil-klassi tal-istudenti tagħhom, ta' klassijiet iż-żgħar, rajt, għaddiju l-kunjomijiet bħal Farrugia u Borċ u Vella, għax għandek aktar minn nofshom kunjomijiet laqqas biex tkun taf tippronunzjahom. Da qed ngħidu għaw Malta fl-iskejjel tal-gvern ġifieri, morru ċertu lokalitajiet, mhux qed nesaġera, dak ħadtu minn hemmhekk. Jien ma nafx nippronunzjah, naħseb li hu xi Pollak. Tgħidulix kif nippronunzjah. Imma xi ħadd qal li jippronunzjah jispiċċah meta xi ħadd ippronunzjaw li jispiċċa b'vokali. Right? Ġifieri, dak kienu ħin ukoll u daw il-problemi li kieku imxejna ma' dak li nisma' wara wkoll kien ħadhom qolod il-problema ta' kliem li tista' tippronunzjah b'żewġ modi jew inkella li ma tafx kif tippronunzjah. Allura kellha tittieħed din id-deċiżjoni li fuq wara mbagħad wara kelma miktuba bl-Ingliż jew b'xi isem xi lingwa oħra, right? Ħanimxi ma' dak li qed nara. Pronunzjah kif trid jew bl-aħjar mod possibbli, imma tal-inqas fil-kitba u qegħdin nitkellmu fuq ortografija, ikollna ċertu konsistenza. Tajjeb jekk qed nara ġifieri vokali ma nagħmilx vokali oħra wara, jew il-verb nħallih bil-je jew bil-we ma nibdlux vokali oħra u t-tfal tistgħu tispjegaw ilhom di, mhux ġifieri jiena ħajkolli jew vokali u konsonanti jew konsonanti u vokali. Dejjem tnejn differenti. Tajjeb imma qatt żewġ vokali. U għal-fini ta' din ir-regola il-Y qed nikkunsidrawha bħala konsonanti. Anke jekk ikollha ħosta vokali, il-Y titqies għax m'għandniex fil-Malti sewa il-Y titqies konsonanti. Bażikament l-istorja dik, sempliċement kemm nerġa' nfakkarkom xedna u jekk hemm xi ċans għal mistoqsija malar nagħmlu mistoqsija. Mela xedna. Okay? Issa, suppost sewa forsi minn samaħħom l-ewwel darba da jgħid semmejna daqsxejn affarijiet, imma issa jekk taqraw dan id-dokument u l-parti l-qasira tiegħu, suppost li tifhmuha. U m'hemmx affarijiet kbar. M'hemmx affarijiet kbar. Ħanerġgħu naraw xedna malar qabel nagħla. Mela, fil-qosor. Liema kelma nuża. Edna jekk il-kelma mill-Ingliż nista' nuża minfluka kelma oħra stabbilita fil-Malti li taqdini għall-istess kunċett, għandi nuża il-kelma Maltija, speċjalment fil-kitba edna. Okay? Mela f'dak il-każ, il-kelma Ingliża jekk għandi kelma oħra Maltija, il-kelma Ingliża ma nużajiex. Imma jekk neħtieġa tassew għax ma teżistix kelma oħra bil-Malti għalija li tfisser għandha l-istess tifsira f'dak il-kuntest, jiena kelma Ingliża nuża. Kif se niktibha? Jekk se nuża l-kelma mill-Ingliż, għedna li għandi tliet possibiltajiet. L-ewwel, inħalliha miktuba bl-Ingliż. Meta il-kelma tkun komposta. Meta l-kelma tkun komposta minn żewġ kelmiet, biex ngħidu hekk, tista' taqsam f'żewġ kelmiet, tkun komposta, dik irid inħalliha miktuba bl-Ingliż. Dik l-ewwel biex ngħidu hekk possibilità. It-tieni possibilità, niktibha bil-Malti skont ir-regoli stabbiliti tal-ortografija Maltija. Meta għandi nagħmel hekk. Jekk il-kelma mill-Ingliż tkun integrat fil-grammatika Maltija għadna, jekk din tkun integrat fil-grammatika Maltija, jiena rrid niktibha skont ir-regoli stabbiliti tal-ortografija Maltija. L-aktar problematiċi għadna n-nomi, sewwa, u hemmhekk tittamel it-test tal-plural, kif spjegajna, imma fil-każ tal-verbi
U fl-aġġettivi u partiċipji hemmhekk m'għandniex problema għax daw qed ngħidu li ġew integrati fis-sistema grammatikali. Okay? It-tielet possibilità. Hawnhekk għandi għażla nista' nħalliha bl-Ingliż jew bil-Malti. U hawnhekk ħansib. Fin-nomi u l-aġġettivi u partiċipji tapplika biss għalihom u mhux għall-verbi, dawk biss li mhumiex integrati fil-grammatika Maltija, dawk li bħal plastika edna li laqqas għandhom plural tagħhom, jew inkella dawk in-nomi li jieħdu l-plural mill-Ingliż S. Dawn iż-żewġ kategoriji, alright, dak li jieħdu l-plural S, jew inkella li m'għandhomx laqqas plural, okay? Dan jiena nista' niktibhom qed nitkellem għal nomi, bażikament l-aktar nomi daw, tajjeb, għandi l-għażla li niktibhom bl-Ingliż jew bil-Malti, okay? U għadna l-għażla għandha tkun jekk il-forma tagħhom meta niktibhom jiena dawn ikunu jisna drajnijom jew ma jitbedux ħafna mill-Ingliż, allura ngħid nista' nħallihom miktubin bil-Malti. Bħal dak l-eżempju li qegħdin taraw. Jekk min-naħa l-oħra meta niktibhom bil-Malti tant jitbedu mill-Ingliż li narhom strambi, allura jaqbilli inħallihom miktubin bl-Ingliż. Okay? Issa jekk se nħalli l-kelma bl-Ingliż, għandi nimmarka u tweġiba tagħna għadna le ma nimmarkajiex. Ħlief, okay? Meta nista' nimmarka meta nkun qed nikteb f'kuntest pedagoġiku, okay? Għat-tfal maħsub li huma ta' età bikrija. Ġifri kinder, year 1 u year 2 għadhom żgħar daw, hemmhekk nista' nimmarka għax laqqas jien obbligat. Bażikament dik hija l-istorja kollha, okay? Jekk hemm xi mistoqsija ta' malajr għax naf li sar il-ħin, is-6:09 satej taru, jekk hemm xi mistoqsija u hemm xi ħaġa fuq iċ-chat jew hekk li jiena ma rajtix. Fuq iċ-chat m'għandna xejn. Kemm xi ħadd li jrid jistaqsi xi ħaġa forsi jagħmel raise hand. Iva, all right, okay, għandna grazzi ħafna u prosit hija. Mela nistgħu nagħlqu Dr. Farrugia. Mela, jiena nirringrazzjakom qabel tal-qu intom Lawrence. Grazzi tal-attenzjoni. Min jibqalu xi diffikultajiet li email tiegħi ħafna minnkom ta' fuq jew tistgħu tikkuntattjaw il-Lawrence jew weġibkom jew jibgħat il-mistoqsija lili tajjeb toqgħodux tiddejqu u nispera li tal-inqas min kellu xi dubji forsi iċċara xi wħud minnhom, okay? Erġgħu waqraw, importanti li taqraw id-dokument. Imqar il-verżjoni l-qasira u sintendi mbagħad biżmien bil-prattika m'hemm nista' jgħidilkom li affarijiet kbar m'hemmx. All right? George, għandna l-Franz wara li naħseb għandu mistoqsija Franz trid tidħol. Tifla tiegħu jiena Lawra għax il-papa telaq. Idħol. Kon ikun qegħdin flimkien. Jiġifieri kliem bl-Ingliż. Jekk it-tfal jiktbu ħina nagħlem ir-raba' sena. Jekk jiktbu f'komponiment. M'għadhomx hemm għalfejn jimmarkaw bl-inverted commas? Le, jekk inti għandek kif edna il-kelma mill-Ingliż, ikolli ikollok bżonna mhux kapriċċjożament qed tiktibha, minn hemm tiktibda, okay? Jekk hemm kelma li għandu l-għażla tidħol f'dik il-kategorija fejn jista' jiktibha bl-Ingliż jew bil-Malti u prefera li jiktibha bl-Ingliż, le, m'għandux jiktibha bl-inverted commas jew italics, ma tinkitibx aktar, tinkiteb normali. Jekk ma jkollux għażla bil-fors il-kelma bl-Ingliż, ukoll m'hemmx għalfejn. Iva, la darba ġil meta inti ħatikteb il-kelma bl-Ingliż, kemm għax bil-fors għax komposta, jew inkella għandek għażla, meta tikteb il-kelma bl-Ingliż, ma timmarkajiex, okay? Ma tagħmilix italics jew virgoletti. Ftit naħseb jafu għadin anke bħala liema ġifieri ma tajjeb. Għalhekk taħdidiet bħal dawx veru. Mill-iskola tiegħi ġifieri naf li ħafna minnhom. Grazzi ħafna, interessanti u proset kienet. Okay, grazzi lilek. Grazzi. Dr. Farrugia, għandna ħafna insomma kummenti ta' grazzi u proset, ġifieri. Okay, grazzi lilkom. Naħseb kienet preżentazzjoni interessanti immens u ħansibuha tajjuna żgur ġifieri. Jekk ikun hemm iktar mistoqsijiet tistgħu tiktbu fuq il-Facebook page tagħna. U anke jekk għandkom xi suġġerimenti oħra dwar xi topics iktbuhomna u ngħinukom mill-aħjar li nistgħu. Issa ħajkellimkom John Paul biex jekk joġobkom tkunu tistgħu tieħdu tidħlu membri ħajdilkom